Andrew Atsopardi on RTK 103. Lodwa tajba, nil mal għal-edizzjoni oħra ta' dan il-program, program program li għanna ħafna temi xnit diskutu temi li huma marbuti naturalment ma' dak li ġara matul din il-ġima u diversi issues li nqalaw matul din il-ġima mill-lat politiku anke soċjali. Mijaj biex nibdan dil-Ministru Responsabili mil asam tal eh, l l'onorevoli Jonathan eh, Attarti. nil-Akner, ringrazziak. Buongiorno Andrew, buongiorno Semiakoll. Eh, del gimma b'di dil-famuosa -dil Sena Forenzi, insomma, a parte che dil al hafnani nisimma al-comunità -al -al tal-rati, -tal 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 però... Il-primim ħallef għamel statement importanti. Raġa l komis ma mannix, mannix rizorsi, raġa l u li għanna case loads gbar ta' mijiet u mijiet fċerta, speċement fċerta rati u ċerta magistrati. U issa, issa ma tanċi staw nistaħbe u ġonet, nġifiri inti responsabli, mux jattatijom bizzet biex jahdmu. Ekku, naħseb jena l-bidu ta' sena forensi u diskors tal-Signorja ta ta il-Prime Mħallef u importanti jendru. Forsi, kif għet tajp inti mux għal-kulħat, pero għalina bħala Ministru tal ġustizju u importanti ħafna sena li għaddita minn eserċizju li għara diskors. Badna diskors tal-Prime ħallef u rajna li uħorġu numru ta' mizuri, inizjativi li ridu jitwet u għabbasi da' diskors U fil-verita' dawk ħafna mill-mizuri li Talbuna s-sena li għaddiet, aħna mux biss, jissodisfajni u m morna oltre fil-fat, biex nkunu ferru kol mal-primemħallef. ir Irrikonoxxaw kol il-fat li -il s-sar avanzi f'numru ta' setturi. Għaliex s-sena li għaddiet? kien tkellem dwar l-istess realtajiet relatati ma' rizorsi mali, ma' l-infrastruttura u rikonoxxa li hemm ħidma dejja parti tal-bit li ntlaqgħu fosthom ta' tisħiħ tal-membri tal-ġudikatura u per konsegwenza wkoll anka l-ħaddiema tal-qorti għaliex meta tżid il-ġudikatura qed iżid ukoll il-ħaddiema li jaħdmu fil-qorti. Il-Prim Imħallef semma numru ta' realtajiet li huwa żviluppaw matul is-snin, partikolarment fl-aħħar snin kellna ċertu il li konna f'pożizzjoni anke nirrispondu għalihom ma fl snin kien hemm sostanzja li bdak l-andu xaq samma każijiet fis-settur kummerċali. U għal daqstant l-aħħar sejħa ta' mħalfin li ntażlu tliet imħalfin hemm wieħed addizzjonali li se jkun qiegħed l-opportunità li l-Prim Imħallef kif fil fat se jagħmel għax dan huwa konsultazzjoni bejn u bejn il-Prim li jkun jista' jassenja imħallef ieħor fuq każijiet kummerċjali għaliex fil-waqt li li dan is-settur E, ti jaħdem b'ritmu tajjeb ħafna il-każijiet irdupjaw il Andrew. Irdupjaw ħabba n-numru ta' raġunijiet fost l da' settura li xkellek l-attività ekonomika pjuttost qawwija fl-aħħar snin li twassal numru ta' disputi legali kif wieħed jistenna. U għal stant hemmhekk ħadna dan il-pass li jippermettinna wkoll li morru għal punti uħur li semma l-primim ħallef l U hemmhekk dan il pass il fatt li se jkunna żewġ mm. fil-commercial se jippermettinna nħarsu kif qegħdin lejn so. il fatt li jkollna orti kummerċjali vera propja f'pajjiżna. Biex immorru aktar fil direzzjoni tal-ispeċjalizzazzjoni li appella tant fuq il-Premium Ħallef u li jaqbel -ja mal-istrateġija mal li għandu dan il-Gvern fuq settur tal-ġustizzja Flimkien ma diversi joqsu Semma u koll il premium ħalle fis settur tal-appelli superiuri, Andrew. U okay, kemmem -hmm. mek, e, ammenna progress propju ħabba l-fat il-li għamil appell il premium ħalle u rispondejna li ħu tajniħ zawċim addizzjonali addizjonali. L-istataj kollum bat, il-sessjoniet kolla mm -hmm. jiffunzjonaw, mm -hmm u jistaw jkomplu bil-ħedma taħħom biex xak. Kem edin mill min magistrati, minn ġudikawt, min ġistrati u mħalfin? Għara, l-numru ideali li triduters u liħ? Memx n-numru ideali, jendru, għalix fil verità għam n-numru taħ li r-dunaraw kif sejħallu l-affett taħħom. Semma, per eżempju, il-fat li hemm ħafna xoll fil-magistratura. Għabbart il-ġematajnilu li għankunu edin nħoġu sejħal ħames magistrati. Erba addizjonali, propju biex erba addizjonali jippermettunna nibdew l-ewel fazi tar reforma tal-inkjesti tal-magistrati inkuerenti. Li ikunu specializzati fuq il-magistrati inkuerenti. Maddakifisseru kol, il-ħankunu għetni l-libera u partimi xoll li għamlu l-magistratura l-lum, għal jkun jkunu għetni għax magistrati uħrajn fil-fil-fil-fil-fil. l sant, u għetni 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 il għetni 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 l għetni Però jiena nsarah moħħ kif kif il moħħ konkluper, li dan l-analisi huwa kostanti konsultazzjoni miħaw, u talbit talbiet li għamlinna fis-sena forensi preċedenti, mhux biss sodisfajnuhom iridu ngħidu. nejdu, passolt. Morna pass oltre! Morna pass U hemm l-aspett ankull l infrastruttura li huwa. Kont se naħseb tal-separation of powers li Franko Debono diversi, ni il ilom jitkellmu fuq din il-kwistjoni tal- tal maġistrati kwa jentina seppi importanti għalix ta' għanke anke kredibilta' aktar l-rati, pero batem li xu tal-infrastruttura. Tal, tal Tar-annis minnu. il-parti differenti poġu fuq l bank, kitlu min l bis biħorġu min l-istezbi, xikultanti kunu xu ta' ċerta e, violenza, ta' ċerta biza, ta' ċerta periklu. L-infrastruttura, wasa li li l-orti. Ma nipqawx bigotti u nipqaw ġodik il-binja ma' appart il-binjiet bżar la' ullem imma li verament il-orti tina' ta' spazju gbar. Hina, per santir santirmu, użaw santirmu fatt li Il-fat, il u għednaħdmu fuq l-speċalizzazzjoni. Għantik eżempju, il-komerċal. Il-komerċal ġe identifikajna binja distinta mill-binja tal-orti l-ħajkolla l-awli neċessarja għal-komerċal. U għacċettaw il-ġudikatura, xil-ġudikatura. Il-konsultazjoni għal Jena nifem il-li aħna narwoll o amministrativ, mill-banda l-oħra, l-affarijiet ċertu affarijiet ta' li siru konsultazzjoni fl-ħar mill aħar Jekk ikollu kullħat board endru. Altru mill-li kollok situazzjoni fej legislatura ti fuq il-ġudikatura. U -hmm. li eh, li hem konverġenza fl-istrategija. U għallegra fi zmin li ġej, ġifiri mm -hmm. dana proċess ħan kunċar. Ġifiri mussa li għadda fil-ħodu ħajkonna orti kommerċali. Hem binja identifikata, mix misċol bil-preparatorju, il-belt stess għanna il-ħidma leġislattiva qed titħejja wasanna bdejna wkoll mod konkret zidna mm -hmm. e, membru tal-ġudikatura mħallef li liħajkun fuq il-kummerċjal u l-istess ħaġa dan ħallsu fuq inkluz, inkluż pereżempju l tal familjendru Fejn hemmhekk nemmen il l-binja mhix adekwata, għamilna interventi fl-aħħar sena zidna, zidna ulla ġdida, għamilna refurbishment, provajna l Nħol u ambient aħjar mill-li pero ċertament mux ambjent soffiċenti u Għax kifet teħ, pinti kollok partikolarment fil-qasam tal-familja, fejn għasab fil-realtajtu fil-dinja tal-lum, il-nies li servizz mill-qrati, jisħoq l Mela, kienemmu koll li xutala warranted lawyers, dina dawn l avukati li kunu bil-suppost għadu il-warrant, għaxu kif għamdi fil-proġedura, ġvir inti wara li tkun avukat, bat battarġu tam eżami ezami għara tam l-universita, tarġu ezami għal-warrant. U kien għamdi għerġi għbira, għax kelle knisi. Għandhom raġun. Xet iżom? Għan il-le kxan xet iżom? Għan tkom fuq l-ezami, t-istan jitkelmu fuq t Dan u koll. Għan tkelmu fuq tal Leda ta' jaffer, ma' modell sa' uħiġeb diretta għed, dr. Femminti. Dalla situazzjoni, fejn il-liġi, fit-tas nilu. Uħol u l-fitten proper test. Biex dak li jkun, biex nizzidu l standards fis settur irrit jissoġġetta ruħu mux biss l eżami tal-warin tradizjonalment kif dejjem isir, li kollok irritin immanka il-kollok u mal-imħalfin, imma u koll il-fitten proper test. Dana,

li trattaw li bdin hemm tistaqsih jekk għandux diżabilità fiżika. Aċċettabbli għalik? Assolutament Li bnidem tistaqsih li jekk fl-aħħar 10 snin, fl-aħħar 10 snin, kellux dipendenza ta' droga u l-alkoħol, aċċettabbli għalik? Aċċettabbli għalik? U bqajt insisti, u aspetti uħrajt, t Kull disputa ċivili li għandek, ta' xitfisserendru, li kollok student li dan għandu situazzjoni familjari, u jennaf li kienem fil-passat situazzjoni jien jennaf għandu challenge ta' paternita' kontra il-presud mis-sirja u whatever, irrit id-dikjaraxa. Ema, d dinna d dinna xfittem properu? Eja, pa' li daw għandhom iġu s-sorvolati daw l-aspetti. Dorni jom, kienem aspetti li forsi i-konvinċjon li għandhom emmek, ferren fina fl-ħar mill-ħar minn ix minn ix rasi jibsa. Pero, dan kien il-proċess importanti fl-ħar mill-ħar dan ħaj jissuġġetta mux studenti tal-lum, ma ta' u ta' da' nipqaw mod. Zblokkajna situazzjoni, sewa, joħraċ il-fittem proper test, l studenti jwieġbu fl-skadenza ta' xom, għaddi ċar u ma' smajċe, fl-ewel ġemata ma' ta' kullħat probabli kanon holiday ktib titra għax għajan nittibab il-miktub lil. primum ħalle femmin u t usmani nappella għalek biex tħaffu l-proċess, għax dawni t-tilfu l-opportunità li t-tilfu professjoni l-lum l-liġi li għanka biex li t il-warrant, u għeklu jek għandek bżonn xie assistenza, kif diġa t-għona assistenza, minn kjellem għax taħt il-ministru t-tejt dan il-komitat, għed li xandek bżon, għallim meċu. ġimma għara ma nisimaw xejn. u bġena f-situazzjoni fejn sal-lum, sal-lum, dawnu għasunetaw il-warrant situazzjoni inaċċettabbli. s se tagħmel bħala politiku qed nirsissi biex dan il-beċ jina taw il-warrant, però ħan nagħmel tibdil leġislattivu. Se tibbajpassja dal-komitat. Lell ma se nebbajpassja dal-komitat, imma ħan nagħmel l-affarijiet ċari daqs il-kristall fl-iskadenzi l-għandhom isiru.

Jista' Nobel, bil-ħniena biex jibdew jidħlu fil-professjoni legali. M'għandix klima għalihom dal Da' Daqsuma studenti. Le ekku, għax illum lestew. Graduanti. Mela, l-eżami liħor. Li naħseb li intkom ifejli għajtu fih, bil-rispett kollu bħal il-gvern, l-eżami tal-liċenzji. Ġifieri, inti inti z-zomma mal-prinċipju li ma sar Lena, naħseb li il-fat li tres unnis u għem investigazzjoni għem proċedur għeddin l-qorti. Ġivrek li sar ħaġa ħazina, sar ħaġa ħazina, naħseb jo, presbulment, xi ħaġa ħazina l-tġi mistħarġa mil-qrati, xetnejdu. Aħnetnejdu. Situazzjoni fejn jekk kienem ħazin xaħġa illeċita għeddiġi proċessata fil-ambitu tal-ġustizja, però li nejdu li politiku mandu xikun. Aċċessibli u biexin nies jemmek jena nibqa' ngħid li dinha diskussjoni ferm oltre trendru għax dinha diskussjoni ta' xi rridu mill-politiċi. Rridu politiċi fliġin in-nies li jkunu aċċessibbli. E sajna f'din nemmen il-li kull ċittadin għandu jkollu l-informazzjoni ta' kull dritt li għandu, ta' kull okay. servizz li jista' jistħoqlu, ma' realtà hija dik dik li għandna situazzjoni right. fejn f'ċertu waqsma għaj javvicinaw politiku għall-assistenza. Diment illi dak il-li hu huwa legali. Mela. Jekk inti referit persuna, Inti bat referes persuna biex t il legalità inti t-referi persuna biex t-nata s l-ambitu da dak li mis Naqblu fu l-punt li l-politiku għandu jkun viċin il-politiku jiddependi minnax kiku intkom ma tħallux dal model elettorali, ġivili il-sistema elettorali ta' għana ta' dikom opportunità biex in nis iżom u għom jiklu minn id dejkom e najdu kif jini. diskussjoni, Andro, għana sepp t-sifli għana diskussjoni, il biex s-sir diskussjoni, ta' xittu il-politika. Għax għana id għaw minn id-lek li għal preġu ta' s-sistema politika maddija. Għivir diskussjoni xittis sepp ta' licenzja ta' karoza

nizzelep, dan kienet jajt naturalment, ma s-sajda, nizzelep jisima Telegram. Nafu, intu jinn nafu. il Telegram hija l-inqas wahda li tista taqbdek, ġvri biex niftemu ekvivalenti għal WhatsApp, imma ktar protettan, aktar protezzjoni. Nizzelep Telegram u ibda bat li jem, għax aħjar minnem. Oħra, dan ser a driving licing test on, mm, in Gozo, already failed twice, practical with someone called, mm. can we help out please? Mela tonight jina najt dawn nis illi provaw jikkorrompu. Dawn u lebda apostlu, u lebda mill-apostlu l-isfel, ma jikkonvinċini la inti, la l-Prem-ministru, la l-membru parlamentar, eġvi, dejjem ħaxsib il-laboristi ta' vera, u tiġi ta' idli illi da' mux nepotizmu, u tiġi ta' idli li da' maġewx volati għalix laboristi. jibman, minna għan ma' fuq Min ma jxraq il-komx, innis il-tajbin, ma jxraq il-komx. Ekku, imma mil-banda l-ohra, jem proċeduri għaddejn l-ohra t-jendru. Għax kakum, jem xnibda l inkwieta jem mek nibda l-inkujeta. l li jem proċeduri l-mux għaddejn iva ta' fuq ċerta t-jemmi uħrajn. Imma għasman, mux ġudizju u mux senenda għal-fjom, jem l-għasinti. Mux ek, mux responsabli għamil xoħlu, dik l-importanti, jem mek nibda l-inkujet, imma daw l-SMS-is, jow ċet sinu, minn fejħarġu. Mil-proċeduri tal-orti. Mux ek. Ġirinti, Ġej minċett <imitimitimit> minn taqbel mal-Prim Ministru mela. Dan għandek naqbel, il-Prim Ministru x'qal? Il-Prim Ministru qal faħħar l-illegalità, il-Prim Ministru l-ewħa ġel qal Ejja ma ninsewx illi e l-om sentej li bdew proċeduri. Hemm proċeduri għaddejn il-qort, hekk qal il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru qal, però ejja ma nużawx din is-sitwazzjoni biex noħolqu sitwazzjoni fejn b'xi mod jew ieħor min hu jgħid biex jagħti servizz lill-pubbliku li huwa importanti il-kustjoni tal-accessibilità l-politika. Mem xtati servizz sem, għanna servizz publiku. Ema xen tjeġ li jendru, għal jendru. Il-kastemmer kjerdaw tal-ministri. Għan eħdlek, għan eħdlek u kol. il-proċedur jaddejn l-orti. All right? Pero mm -hmm. minnet jiprova. All right? Juhlo situazzjoni ferma għbar mill-li sempliciment biex juhlo il-proċess

Jonathan, għana għidlek, daqs li kikum għat jismana u jismawna l-luf, għetna Don't rally around il-ħazin. La dik pari, jiena nġi Jonathan, jiena nġi missirek, blagbar rispet għetna għidlek, mux b'sens patronizzanti, don't rally, u l-customer kertakom għetna għidlom, they will throw you under the bus, top tobdu għomx, tobdu għomx, għax in nies in nis il-customer kertakom, jintkom għetti perikolawom, għax jgħu għu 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 throw them under the bus, għu min is mux jien borċna, taf min is-semma, dik il-mara illi tant impenjata u tħobb il-partij, is-semma mitzi li li ħajtu il partit u ħajtu ija ħagġa wahda, et titfa'win in nisan derdibat, din ija illegalità. Jena, il il-kull membru tal-customer tal-ministru tħibis, unajdu l-om, għamlu xolkom fil-parametri tal-leġi, Andrew, fil-parametri tal-leġi. Mela, Tema oħra illi jina tinkwitani ħafna għalix għalix taqqa taħt taq, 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 taq. il-dak tijak. il-famużi zbali li jtisiru fċerta kazi ta' traffiku, per eżempju. Mela, da' kienem il-kasta Matteo Grima, per eżempju, kienem il-kasta Vassallo, sul Vassallo, Mal vassallo U tibda tara, il-charge sheet miktuba ħazin, il-triq miktuba ħazin, l-artiklu ikwa ta' tħazin, issa, għax aħna xepi illi natu damdi ma' l-orti, għadha mux l-orti dal polizija Jiena jgħat nistiednek, tamel analizi, għalix jow għanna l pulizija li jgħat joħorġu barra. Iċċassati, ħax kienet ħerġu għahdar, Iċċassati, għax biex titħawat is-sem ta' Mark Vassallo, ta' Main Road, Jonathan, ta' Main Road. All right, li titħawat id-ditta ta' karozza! Għaw, jena, ta' li tfalżar, u għandek tfalżar. Gonna id-dilom meta jitla' ma kessuf majdej, għaw. Iġġifir tibda -e titmella ħbija daw et jiprovaw jitmela. Jow ċassati, jow prisajt il-kommissarju, jat jom daċxej kors. Għalix, li zbali jelet jisiru, u ma zbali oċċeni. Mela, għajdli. Għan jitkelmu fu dindin situazzjoni U għan jitkelm mill-lan bitu dajra l polizija ma jgħawx fil-dekastaru tijaj, pero n-inkwetat jgħab situazzjoni Pero tijli tajjab inkwetat. U għan jena ikolli kontat tanka maċertu vitmi u familjari tagħhom. U ir-rabja li għandhom, u nis-saniet li, mux saniet irrabjad bħalom, għax ċirkostanzi u ma' differenti, br-nissogħu għom jena irrabjad. Pero, mil-banda mil l-ohra, għana xa' minna, għana xa' tnamlu, li ta' t-trasferi xuman l-prosekuzzjoni fidej l-uffiċu tal Generali. Bix, situazzjoni dual daw għan kunċar, ma' jiġux ripetuti, repetuti musa' jħadġen l-fokas partikolari x fit terminu tal-appell, u marriċin kunjiena l-naffetwa, x-motju jħu lesitu u menu tal-appell, jekk ekti t is sentenza Però mhux entru. Pero li tinkwet mod, li ma t-namlu xejn, emmek s-sorri differenti, emmek t-namlu ħafna. Għal-min metru xaħat, t-sammu t-tamel Le, ma naħsib, jena jkollu kontat, jena ħanajda, jena l-taqqa maħħom, Andrew. Nitkellem mot uman maħħom, nitkellem mot sensibli, pero oġġettif u koll. Unajdilu, mum femmom xe t-namlu. Miex trieq. Faċli, għax dinja situazzjoni, daw mux xaffrit tal-lum, Ejja nkunu soġġetti. Ma di għalfej, għalfej tiħdu, għalfej. Ejja ma nkunu soġġetti. konsolazzjoni bdi. Le, mux konsolazzjoni. Ejja niftakru l-ġoni tena t-tart li xaħġa ma kniċ tajjeb. Serra moħħok. U jistat taħ. Serra illi kif għanna l-kuraċ, xaħna namlu tibdil bdil Illi l-u jġi resisti t-izmin, semmejna l-magistrati inkwerenti. Il-proċess tal-kompilazzjonijiet. Il-prosekuzzjoni li t-tad divide. Tana situazzjoni t-endru. F-settur, illi tradizjonalment biex t-biddel, il-resistenza kolla ir sib Il-resistenza kolla u jindafx nejdu il-dawl tal-vitmi, ejnuni biex nġibu sens ta' akċettazzjoni l-affariet ma jistawx jibqu Ma jistawx jibqu Il-kasta Matteo, għalix, jena nibda najt imba daw bis-serieta. Il-kasta Matteo. Matteo du fil-proġest, ġiviri, femni ma jistawx nikkommenta għal-istess. Mela, jena t-najt. Mela, dan il-polluzzija damu seba xur biex ħarku l-akkużat laqqas li kiku abduħ bittut pigda u bdew imess misimmu minn bidu sa fuq rasu maddum seba xur u bat tibda tajt għala madonna l-inkjesta da metu 20 xar minn 24 xar xor ta' s-satoj proċed dur pulizija minn l-inkjesta ġiviri għaj nifmua jimmil banda l-ohra tal-inkjesti tantu għek tal-inkjesti xamenna dis-sitwa ta' għal dal-kas partikolari le. Emmen ħarsu le biex dis-sitwazzjoni ma jiġix ġirpatuti. Fuq l inkjesti ja, ħna dinna sitwazzjoni tal-inkjesta tal-maġistrati inkwerenti. Ħalla mlua, biex ikun hemm aktar speċjalizzazzjoni. Biex ikun hemm twaqaf, biex ikun hemm esperti, strutturat esperti li relataw fis-żmien raġonevoli. Mhux sandek sitwazzjoni fej rapport ġi prezentat sa fejna fjen kif kien il-rapportat xo għara 18 <mim> Dik dawk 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 daw, daw daw reformi li ħajwaslu għamlu differenza. Iżda il... dajt li bizzejt, dajt li għajt li mux bizzejt, għamlu għafna. Ta' fit-taħrika ta' il-polizija, il-kwota artiklu 328B. Mussen kommenta xem l-appell. Jek għajt ta' fuq l-appell. Mela, fil-da' 328B, flok 25 stroke 261A. Kirko għalli 228B. Mm. Imma biex il-polizija, jena sorri ta' għabdu dak il-polizija li kien responsabli, dak l-investigatur, un-investigawx

ħatar kumetar tal-esperti tal-medja. Ekku. Orrajt. Konna t-kellimna u fuq suġġeriment tal-inkjesta publika ta' Defne Karwana Galizja. Presidut mill-istess ċermen li meċċa l-inkjesta. Saru il-feedback, u l li għamlu l-konsultazzjoni. Komitat tal-esperti, għara l-rapport, l l-rapport. Għamlu, Black on white. Konsultazzjoni estensiva. Għi għanna? right? Aħna jena dort la bozzi u prezentajtom għaxena li na l proċess dak-izmin kiz-na zawrit Sar-appell biex u konem konsultazzjoni ulterjuri. Il-Prem-Ministru id-deċieda li l-axħaw, sa' u għamil. U morna l-konsultazzjoni ulterjuri, saru diskussjoniet publiċi, il-Komitat għara l-rapport. Daw li appella l konsultazzjoni għasib parteċipaw, Endrew. Għasib parteċipaw. Diskussjoniet publiċi, knem ħafna akademici li għu importanti għaxena għandhe rispet kbir li jom, pero daw li talbu, għasib parteċipaw, mela xedidu. Toħol u l-proċess, issa, kien hemm appell biex ikun hemm white paper. Jiena, mal-law uqbilt maħħa u l-Prim Ministru, ngħidlek għal xiex Andrew. Għax sissa diskussjoni fuq ir-reforma tal-medja kienet is-suġġettata għan stakeholders diretti, nis fil-medja, akademiċi, jien nixtieq kunnaf naf l-pubbliku ġenerali, issa ħandhom l-opportunità ħalli għadda pedda għadda meġiex ħad mill-publiku ġenerali għajd l-isma. Għax ħahna ma maħħa, għax ħahna ma kenniex l-possibil ta' nsemmu ħedna ma nissa ħajkunem white paper, konsultazzjoni publika, għax hemm diskussjoni, xissir fuq il-medja, u jena jitkellem fuq il-medja, pala personali li il-medja, ġifiri ħanejlek, taħseb li nisem barra totalment kontenti bil-fat li memx struttura li t-definixi xinu no, media l-oħra, mux jad id toħnoq l-libertà tal-espressjoni, kullħat għandu l-libertà jesprimi ruħu f'dal pajis, għax għonek semmu krizi tal-media, x-krizi tal-media, kullħat jikteb li rita u malta. Fej ej, li jendru fejn il-krizi tal-media, Ejn li fejn bniedem ma jistax jiktab li Ma Fuq il-blog illum għandna diskussjoni entru anzi. Li mer sens ta' rimedju effikaċi għal min jispiċċa suġġett. Għaxi na jħiġu avokati li U se nittama li daw l-avokati jipparteċipaw fil-konsultazzjoni publika la t tal-libel Mux sufficienti, għax ma tamiex ġustizja ma minn ikun ġarraf Ma minn tkunet kustittu reputazzjoni Ma minn t-lef il-ġob fuq artiklu ma lafamanti u ejja tu l-kolħat spazju jitkellem. Pero dik ma' miex l waħda, wahda. Jena. l-issues tal-protezzjoni tal-ġurnalisti, il protezzjoni tal-sorsi tal il-finanzjament tal-medja, ġifiri, em ħafna, ħafna, ħafna. Il-protezzjoni tal-sorsi. Ħafna. Mela, il-protezzjoni tal-sorsi u paċifiku għal-dal-axħar naħseb jen 25 sena li l-ġurnalisti t-protezzjoni tal-sorsi. Issa jem proposta li t-protezzjoni l-informazzjoni li għasal-sorsi. Issa tajb l-istaqsu l-nis. Jekkem dat-tip ta' approċ, Għanna nsaqso għom minnis, jekku mxkom dibija. Jena li jekki tsaqsi n-uħoddi, forsi, berreċi, konklavaz li ktar li n nkunu pjuttost spediti il tal-talantis li Mela, konna minn ta' għoddim li ħriġna bin numru ta' provvedimenti li għonna ħankunu, etna proteġu, li ġurnalisti. l-argument tal-ġurnalisti mekken li ma pismi, li ma kieniċet, ma kieniċet, ta ma ma bold minn dak li tiġi diskuss fuq level Ewropew. Imma rituna nistennaw fuq. Meta kena situazzjonijiet, kena situazzjoniet reali, dak li gwitawni, għattakka ġurnalist malti, minn xa kumpanija barranija, xi rati barranin, u jena t-nedu l-omis, bħaj għanda proteġi ġurnalist, u jena t konsultaw. Dik il-situazzjoni. Jena neringrazzjak ministru ġonitina tal-grazzja għafna tal-intervista li tajtini jena waqfa zaħira un Dr. Anna Malija u Sergio Malija ankomplu ndiskutu temi politiċi pa maħna. Andrew Azzopardi on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli mi għaj għandi żewġ bibtijaj, il-doktor Anna Malija, konti laħafna ħafna ma naraw pieċir il li nil-axħa fil-studio, u l-Sergio Malija. Tnej Malija. Tnej Malija, tnej Malija. Nasab sa taqblu f'kollo xinu. Isem ma l-izbahwihet, bil-kull jom kollo. Għax tal-mami. Għax tal-mami. bħal tal-mami. Għax ta' tal Iwa ma issa nistennew l-appellu kollu. Eġu jinti, ma jinkwetaxi li għanna situazzjoni fejn persona titħallam den Ma jinkwetaxi xeħġ, id-dinja ma bdiċissa. Daw dejem rajni, u ma t li jinkwetaxi li daw li supposti kunu fil-kariga. Jekk inti minti xkapaxi u mandek il kukki biex tiħu deċizjoni, ma tkunx dawk il-karigi, u rajt, la jinti tħal tal dik il kagriga Aħna jien meta konna l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kon prosekutur u konna nirċivu teddit ukoll. Silvio Camilleri li kien daka kien jgħidilna il-minuta li tibda tibza warrab. Il-minuta li tibda tibza warrab għax ma tkunx tista' tagħmlu f'suppost. suppost. U hekk hu jekk inti m'intix kapaċi tieħu d-deċiżjonijiet hemm intix jeta l-paga biss. -dana -rapo. Mela, andi, um, uh, -me, u għal-dana u rapu. Mela, għandi diversi temi fuq l-mejda u naturalment di għu mill għu kbar li dominat f'din il għu għu mill-ħat li għadda għu sunday Times kienet il-kwestjoni tal għu tal tal din il għu li n għu biex għu Irridu naddom il-customer care, customer care, l-operatur, l-operatur jara kważi kważi u x-laboristu nazjonalist. Wasanna, ġviri dal-pajisa jibqa din mentalita serġi ġviri. il jgħaj dakwa l-mod kif n-tizzom kuntat mannis meta ikunem leġitimita f'dak tal-bit ma' feżami tal-karotza ma' għara fejn jistajin. Mill-ewwel iswiċċjali s-suspitt. Il-ġimgħa ktieb li l-itajn huwa nobli? L-intenzjoni kif tajn id-diffikultà: Jġiviri, inti l-itajn u tajt li sistema politika hija hija dik li hija: jġiviri, ejja għandi. Nara minn Mux mhux xtaf imma l mintaf Nara jekk intix tal-kulur tiegħi. Jekk m'intix, skużani, mult mellaħ. Niprofa ta' naqdik ġaqna zaħira. Un bħacċi kultani jajdu u l ekara aħjar ndaħlu naqqa minn tannaħa l-ohra, għalli naqtu naqqa xturna. Għazinu kollu, mux għal Il-kwistjoni hija li inti, il testijiet tal-karotza, jek inti xandek bżon lajnuna fl-assistenza soċjali. Għaw, randu jkollok għafas regolatorju, jek tapplika għalik, u għandek dritt, għandek tieħdu, so kien tix aħmar blu kafe latte u kannella. Dik hija il-biċċa ta' xogħol, ma jidher ċar lin-nies ta' fiduċja, issa hawn min l x'llum qed titkellem fl-2023 fejn kont fitnieqa fl-2012, fl-2019, u mbagħad nibqgħu sejrin fl-1950, ma konċaw. Il-kwistjoni hija. Mhux xamilna. U jekk kien ħazin, ħazin. ħazin, il-kwistjoni hija, il-nies ta' fiduċja impoġġijin minn nies eletti mill-poplu, mhux qegħdin eletti u qed joruna iswed fuq labja tillu, kellna xi għax dejjem ġrat, illum iswed fuq labja, int laburist, mur Kastilja, mur il-customer u forsi jaqdik.

li daw oh, right. ye ma ħadmu għal partit laburista. Għarajt, u għet jihdu l-ħjar postijiet, jihdu l-ħjar pagi. Tej, ħaġa xaħġa li Ma mux l-ħjar postijiet. Mux l-ħjar postijiet. Mux l-ħjar postijiet. Mux l-ħjar postijiet. Mux

Eh, fil anche chi sa che con il governo nazionalista sta i giveri, o <laughs> ovvio, il governo di Azel, -ja il, -il persona nazionalista <laughs> <laughs> e TVM.

Mela jiena ma naħaddi xerba darbit. Imur nħallas xie 60 euro biex naħdi xerba darbit. Imur nħallas xie 60 euro biex naħdi xerba darbit. Imur nħallas xie 60 euro biex naħdi xerba darbit. Imur nħallas xie 60 Beda jinnega u l-gustużi ta' Times neħħew il-referenza liħ, għax jistan saħsik il-ħerbi. Ejja, għan saħsu, għan saħsu, jgħafu l-linja naħseb. Dana, eħrajt, dat morru tejdlu, evimni, għara t-tifel ma' tal-axie u għadana, għal-għara, mux dawk, Għax inti l-ministru xoħlu għet jgħame isma għem daħud d-li xsebu ma jfissirx il-li għet jgħidlu ma jgħaddi xoħgħaddi, tkunx daħxek stritt. Imma daħu, imma dikok għazijħor, mux fl-istess. Le, le, mela. Dikħħġet minn daħu maġġet tal-orti. E, mux fl-istess. Fl-istess, fl-istess istanzi. Għallas, għazijin. Fl-istess istanzi. Kinem xaħat fil-autorita

Jekk il-ministru ħaj uqqat jibad il-messagġi l-ċikku ħallu. Għadġoħlu! Le! Għadġoħlu! Miex vera! Għadġoħlu! Miex vera! Mela, jil qabbat il-kastemerker u leħidu tafxinu xoħlu għaktat li li. Għara, dak li għal burista għab besali għax jafu. U li jgħabżu għal-kolħat. Saqsi, jt t t t t t t t

Bonġu, fuq ta' beppe fene Ma nistax nifemmi fejġeja di. Morru fuq il-websajt għamlu klik fuq l-istoria oriġinali, fuq għazza fejna finem il-follow-up u koll, fejem il-referenza għal beppe fene u għem il-rizzat u koll. Onestament, jina u ġejkob għajna bel-ħim da b'dew d-ħedġin da' xnija. morru issa u verifikawa, verifikaw għandru xissa l-ekizziet, mux vera. Jek aħna konna li jesponejna li għabbet me fene għada minn semmi fiċċat, xinna xuwa namlu, xinna għu għannek. mela, dik, dik, mela, dik il-pozizjoni. Mela, l-għammel merċi għajdu, mux bera. li għandu opinjoni differenti għattajtajna. Le, xuk kiteb. Oh, kiteb, xuk kiteb, xuk kiteb. Ok. Saj, me imagine, għaj kiteb 1700 ħagġa. Mela. Oj, minn kullum. Mela, mela, Herman, Il-Prim il Ministru għadha mill-affarijiet li għal għal isma għal għal żewġ affarijiet sinifikanti fl-opinjoni tiegħi. W minnhom qal dan mod kif isir il-politika u, u ma, ma fija xej U l-oħra għalis ma' din hija storja mamuda, killua, u, u, u proċessa wa kollha għal fila ġew vvintawa ġurnalisti um, Mela, l-opinjoni tiegħu fuq dawn żewġ affarijiet. Mela, Andrej nibdew minn hawnhekk. Il-korruzzjoni ma bdiet ċaċar snin ilu kif jgħidu ħafna Il Korruzzjoni ilha teżisti minn żmien żemżem. Alright, jiġifieri li jinbidel f'dal aħħar snin, alright li għandek issa għandek il-mezzi tal-komunikazzjoni fejn qabel kont iċċempel il-Ministru jew iċċempel il-henchment tiegħu fuq telefon u m'għandekx traċċa l-lum in-nies għandek l għandek il-WhatsApp, li kapaċi daw jiġu esposti. Għandek medja li jimbidlet u koll. Medja jizjet e e e e e inkwizittiva l-lum u id-għedat investika jizjet e e l-affarijiet. E laffariet l-affarijiet li yani, ya, jimbidlu. Jina li xok, jani. Mal-volum, ma tarax li zdit? Ġimmatarax ġi il-volum għall-argan kellek taqbad ta' xar snin issa u snin bejn l-2003 u l-2013, per u l-2013 u l-2023, ħabi xin għattajt li il-mizin u għal-istess ta' ta' Andrew, jiena il ta' fil fuq fuq 26 ta' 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 kienet ta' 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 snin, rapporti f'kull setturu u li kbar nizriet la' rajt, ġraw ħafna fl li kbar wieħed żgur jibqa' tal-isptarijiet. Imma jibqa' l fat li dinna tar-rakiet ħriġna il provi kollha aħna, ġifiri għandek iċċat li qed daw id-diskussjoniet. U l-Prim Ministru flok li prova isma' dan ħażin jew inkella jgħid isma' l-istituzzjonijiet jaħdmu kif jgħid is-soltu, ħareġ jipprova jiġġustifika. Jina l-fat li il-Prim Ministru jibqa jirreferi għal bħala customer care. Daw il-Departimenti mux customer care, daw il-Departimenti huwa klientalizmu istituzjonalizzat. It's a simple as that. Ma ċetti proponi, ċetti proponi, il li jemek konna. Li jemek konna. Li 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 jemek konna. Li jemek il-Ministru Li jemek Li jemek Li jemek konna. Li jemek Eh, minzej il bbona. O huwa l-ożer sequ l politika mhux li sta jiddem b'hal ma'a l Dawl dal klijent il klijent istituzzjonalizzat jes istif koll tal-Unjoni Ewropea. Aħlisli. Għalix li, bar, right. mush dik il-politika, mux il-politika da, li il is, no, you know. ta' il-klientalizmu. Enti jgħak dettaj li, għaj emżon, mill-professura u e l-Università, tibda, għajt. Right tara il-way forward kif irridu naslu. Għax aħna dik li għanna. Dejem fil-passat u l-way forward għatma jgħajda ta' xejn. Tal-im lebda polisi tal-pajis. Mawx konverzazzjoni. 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 Mawx il Mawx konverzazzjoni. Mawx konverzazzjoni.

Għalla għazib, għaw b'nejf, sejra, għar konna jek, ta' sej, kolom erbajn da' s 20 seni konna l-istess, għab għajna l-istess. Għanna jkonna nis li għajdu jisom, il way forward, iwa, għaw nis sura ten nis li għafu jgħamlu għahjar. Għan għaxar s-sunni l-ek daw il-ministri li għatandu maddu kif ħareċu jgħetek s-kollega ti għaw ne. Għallix, għax għahda fi zmini, jina għamilt l-uffiċu tal-avokat ġenerali, minn du gradwajt fl-86 97. Aħna, kwallunkwe mezz ta' informazzjoni li ġi b'sors illegali, ma' konnix nistaw niprezentaw il orti għax dak ġi b'sors illegali. Illum il-ġurnata ma' diċek il-sistema, għed tifem, għallu bil-fors dit, iċċedz dana minn ħadhom ta' Times, mux għax għamlu investigazzjoni, għax ta' għamlu il-proċessi tal orti, ġiviri, ma' tix tkun xijare. Għallu il-ġurnalizmu baqa ta' xlikin. Herman, il-ġurnalizmu ta' Illi meta It Times marret Jiena eurek għamme fi abdejt il-kampanja ta' Joseph Muscat un t Times favur Joseph Muscat e daġġġara in qalbu un-bat warra t-iskopri. il-kickback staħilmen għarra. Il-lum il-ġurnata tajt il-qalbet il-folja e t-iġri xaħġu fit Times, għaxdi kaj, l policy. L-editorial policy l-editorial policy ta' kull ġurnal,

Meta kontu flawt ta' d le Kontu nulle prosekwi, kontra ċikku, panur re prosekwi dikli, tmeċux kontra ċikku, tmeċux kontra peppu, ma' ma' konniċi morru nisplexja għanzi, darba naqra l letter tu di editor, mux politika, vuċa ħagġa, bata' borġ għaborġ barte, għalli daw l ma' jisiruċa għu u għu għu fuq Facebook għu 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 u Fem maħne konna ta' fi Ma' innu le prosek veġi huma u le, le, da, le, da, il, mm -hmm. Remialliye ma' fu i fuq fatt jew għazla impulsiva. jiġi, kiġi il-samana xmin fi ikollom soluzjonijiet biex kontra serġo ma' li ma' jmexux. Jena wahda minn dawk oh, no, no, si li daw innul le prosek Kull sena għandhom jiġu tejbild fuq il-mejda tal-parlament. Mela l pubbliku mandu xikun jaf, li li għadduni minn martirju u jafu li memx kass. Għaxi min jaf kem rajt tal-pulizija, let the court decide, let the court decide. All right, u l-ħattijħor le. naqblu, bisħiħ, Aħna, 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 dak li jiridu n tal-lum, aħna li ma muħniċ fil-podina, jiridu li kollox ikun trasparenti. Amma sar ħafna, għaw NGOs, għaw ħafna editorial policies li għamlu n-numru ta' Inti taf xe numma l-editorial policies tal-gazzetti, tal-ġurnali ta' għana. l-editorial u tkun taf. Ma l-essa xandu me għara, s-inti jena ma nafx ta' għamil ma importanti. Jena kod, s L-Istitut, li tara. L-ġurnalist bi, meta beda l-Istitut, jena jena kont f'tal-bidu, ġviri, aħna konna nemnu illi Palma konna nistudjaw fil-preslo li jekk serġota għan istoria, mux naqbat nipublika. Il-verifika għatetħol fil-fejn. il il-ġurnata ma domx jamlu ek, ma l-ewel bum bum, il-sensazzjoni, il-sensazzjoni d Diki, il-sensazzjoni d-bih. Ġuri, il-meta Victoria butiċi liġi għamlet dinnu l-prosekwi fil kastal tal-Pilatus. Kennan insiru nafu? ma kellix isiru fuq... Ma għax kombinazzjoni. Mela, nifim għalli fuq il-mejda tal-kamra kull sena lejġi jiprezenta xta' nulle Na, mija fil-mijena, bel mijak. governanza u governanza. Lazla tal-imħalfin, għax il-orti jasagru, baqra sagra, ħatma jibbekjani li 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 lazla għet qed kontra l kostituzzjoni ta' l-ebda ġurnal. Għax il kostituzzjoni Illi il-ġudikant jintazel meta il kumitat jgħati l-president tlet nominations għal kull ġudikant. U il-president jgħazlu il-ġudikant, dawx għet jgħamlu, għax il-nomina għet toħroċ għal erba ġudikanti fdaqqa, għet jgħatuħ l-erba, għet jgħakomandaw l-għet L-oħrajn nizommu għom il-rezerva għara l-lista kif tkun l għarrija tal-president. Meta l kostituzzjoni la fuq riserva. Ħarġu regolamenti illi għal-udditar riserva tkun tapplika għal sentej. Jibqaw fil-waiting list u um mek toħroġ in the meantime. Zaw il-sentej kol uħra iċemplu e l inta dek interessat għal jara. Et najdlek konfuzjoni man jgħamlu daw u daw imbirikalla il-Komitat l-Ombudsman. L-Auditor Ġenerali daw kollha ċempjin suppost tal-Governanza tajba, l-Premium ħallef rappresentant tal-mħalfin, rappresentant tal, mhalfi, tal magistrat rajt u għed minn dom. Rajt u għed minn dil-ġima, il-funeral ta' Filip Xiberas. Għatlu inti ma rajtix right, il kostituzzjoni għatlu ma tafx xitajt, għatax al li u għed minn seba għamil. Dik il-governanza, Jew dik il-governanza. Tawn l-affarijiet inkwetawn. U mela ma jinkwetawx. U daw innis li għatu sentenzi suppost li huma il-prinċim, bes fuq ħaddieħor, fuq governanza. Ma tibdix inti, ta' dek responsabilta' ikbar mill ħaddieħor. il-proċess mux aktar demokratiku, mux aktar fer mill-li daw l-ħafna nisirti tirati kienu ex. MPs la u ex-MPs il-ġudikanti ma taħsbux il-li dan il u għaxjar. Tal-modell għu għabel kjaun tkun fil-good box tal-politiku. Eh, tal, tal u Illum titkun fil-good box tal-primi għallif, dik il-differenza biz. U <laughs> <laughs> jinn istanajt, u jinn istanajt, għax għandi 64 sena. jina għalek like, like, fuq il-qorti li l-istiden, għax jinn għandi 64 sena. On my way out, u nistanajt, l-rejt, <laughs> ma għaddiġ nid-dependi il-qorti, nir-ringrazzja l-alla. Mentri daw l avukati li għadam jilħu, għattim. Għandek regrets li kont il-qorti? Laqqax regret li għandi li għallejtu għar mill-li Dak il-regret li għandi. Li għallejtu għar mill-li sibtu. Dak il-regret. Inkwetanti. Ovvijament, ma fil-professjoni. Imma ġviri, meta nibdew naraw illi sudal-pajis, donnu anki għana t-żarda nejta x-sadaqt narġu nibdew nitkelmu fuq l-Unjoni Ewropea u l-lezzjonijiet u n-tinaf kemija rjellet er interesak, Sergio. Maġveri, għet nitkelmu fuq, ma nafx, il-raba l-ħames sajkel li l-senkunu għed konna lezzjonijiet tal-Unjoni Ewropea u tibda tajt, Maria Marija Santa l-ura dal-pajis ma' tilax li ġviri id-donnu fħafna f-farijiet għanna t-semmi naturalment close to heart imma ara kem istituzzjonijiet Marija Santa jisu

għalix l-Unjoni Ewropeja l-fat li jena għanna għawni għakat nagħmlu dan id-dibattitu zajjet nitkellmu bejnietna fuq affarijiet fejn qabel fil-verita, kien konti bżat it-kellem u ma tmux fuq il-Facebook, illum għanna situazzjonijiet li għanna ħafna individual journalism, jew individual opinions u whatever, kullħat fajer u jballat. U fxaxar, u meta jolqot il-min għandu jolqot forsi xiftit azzjoni. Par jenna jena fil-qasam tal ta' tal-iskart u fil-qasam tal-ambient, għaw sitmit. liġi li suppost ija

Aħna na 14 sena. Diġa, l-Unjoni Ewropea zarmat għax qalet isma kena l-krizi finanzjarja, unbat bat il-Covid, u ssa l-gwerra. Il-regoli finanzjarji ta' jibin ta' trattati ta' Maastricht, per eżempju, da' un għafu għom li għom, u l-gvernijiet jamlu li. Inna xil-insipu kol li fenika damja u ġivri bil-page u national stampi bil-stampa u bħal u miftuħ u b'kollo ġiviri u bil kwotazzjoni tal-chat tal-whatsapp chat li bazzi. Il-partit laburista għanna għadu xellugi? s l-għawu sekk l-għemna raħi. fil-kullat. Sekk l-għawu sekk l-għemna. Mek ma tamil xekter, baħelazzjoni? Sari. Ek ma tkunx l-em terba elezzjoni. Ma naħsibx. Josef Muscat għamlu ktar xellugi jew aktar l il-Partit Laburista. Le, Josef Muscat għamel la xellug għas ma' ra' li' kunem across the board għattife. Xiex across the board? Li kunem naqra minn kollox, jew naqra minn kollox. Josef Muscat ta' kollox il-kullħat, u s-satibbatu hissaw.

biex umbat, per eżempju, fl-axħar 5 snin, anzi inqas, fl-axħar 3 snin, għalla jbjerek, zgul l-importaturi tal-karotzi ġol pajis, marru tajjeb, mux ovvja, għaw karotzi bil whiteplate per eżempju, saqsi si minn nis, ke mar, kem marr, minnom, bħal dawli għandhom ikunu table fil-palla, -tab kemm minnom għandhom loan fuqa,

Big guanti tal-bellus. Iwa ma jmorrux preparati, ħaj saqsu. Ħat ma jmur preparati, mux vera għat il-press conference. Ħat ma jmur preparati. Jina, neringrazja għakom. Anna, zgur. Ah, wisma, zgur se jatkun tal-axħat. Sergio, naf. Naf, perpetu. Naf, naf, xkob si kun Waqfa, storja verament ibsa ta' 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 kopja li tilfu il-membru tal-familja, u għajt fuq il difna ta' fuq naqra ħabarijiet u komplu ibqgħu segwuna. Andrew at party on RTK 103. Newsbook update on RTK 103. Sherona Debono Bono blaħbarijiet tal axra l-ex editur tal-PBS Reno Buġejja għalli mill-esperjenza tiegħu l intħil jiġi minn kull partit anke mill-oppożizzjoni. Waqt li kien qed intervistat minn Endru Wazzopardi -so fuq l-istazzjon tk 103, Buġejja qal li ma kienx jaċċetta ħil iżda kien jimxi ma' standards u proċeduri li ħolo huwa stess biex il-ġurnalisti jimxu bl-istess mod ma' kulħadd skont il-kriterju tal-valur tal-aħbar. ċensura fl barijiet ta' TVM qal li fizzmienu ma kienem lebda ċensura u li-NGOs pal-Republika kienu jieġu mistjedna fuq il-programmi tal-PBS. Seba persuni fostom tarbija u erba titfall spiċaw l-Isptar Mater Dei war incident bejn diversi vetturi f'ħanżabar Kalim tal-Polizija għal-manjusbook.com li l-incident seħ triq vjali lejber fil-ħamsa ta' fil-axija. Il-ħabta seħed bejn Toyota misju għamen zazuħ ta' 18 sena residenti ħat tart u Volvo misju minn raġel ta' 54 sena residenti l-Mosta. Passiġira fit-Toyota kien zazuħ ta' 20 sena residenti Bormla u tarbija ta' Fl-inċident intlaqtu kol Renault u Polo li kienu parkjati. Fil-Volkswagen Polo kienem raġel ta' 54 sena residenti għazzabbar tifla u tifel 4 snin u zew subinta 9 u 11 sena. Il-raġel u tfal li kienu fil-Polo fl-imkien ma' tarbija ta' xur u xufir ta' 18 sena it l-isptar ma' terdej. Aktar tart it-tifel 4 snin kienu ċertifikat bieġriħi gravi fil-waqt li l-personi l-ohra kienu ċertifikati bieġriħi ħfief. It-tġieċu serdu ta' roundabout ta' xemxija għamietu minħabba l-istressi kħagġunat misħana dan l-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo wara mistoqsija parlamentari li saret mid deputat tal-Oppozizjoni grazzi għalla għalja. It-tġieċ kienu nstabu mejta fit-28 da' ġunju u fuq il post sejhu bosna uffiċjali tal-Polizija li kienu t-investigaw il-kas fuq suspetti ta' moħrija tal annimali Il-Ministru Refalo għal fil-Parlament li kienem u ta' kualita' u tal-ilma u l-alf. Kompla jgħidu li rizultat ta' testi ta' salmonella u l-influenza t-tġiċ ġew negattivi. U mis internazjonali, il-Prim-ministru Inglis Rishi Sunak propona li tiġi implementata polisi biex tizdit l-età legali biex jinxtraw is sigaretti Sunak propona li l-età legali ta' t-tibjib b'sena b-sena fil-sena u bekk effettivament t li ż zazax li l-lumandom 14 sena mill-għat jistru sigaretti legalment. Għalli bekk il-ġenerazzjoni li jmiss miskun disa t-gber minn għartibjib jek ta' d-dirren junit l-ewel pajis fl-Europa fil-projbizjoni ta' tipjib Futuri Dak in kollox għal issaq tal-aħbarijiet bil-Malti w anke bl-Ingliż fuq newsbook.com.mt. RTK 103 Weather Check It-tempa l-lum u għaftit jawis imsaxħa pli sirfti timsaxħa perri huwa ħafifu varjabli l-aktar mil-vanta xlok. Il-vizibilta l-lum set kun tajba l-bar ħafif imbat ftit li xejn. L-ola temperatura l titla 27 grad lan as temperatura tinżel 20 grad Celsius. it temperatura tal baħar 26 grad Celsius fil-wakt li l-indiċi uve se jikun dakta ħamsa. RTK 103 Weather Check. Andrew Azzopardi, on RTK 103. Mela, diskussjoni tkompli, tkompli b'istorja mish faċ şey. um, li xejn. Jina, bħal ħafna nisnafu dak li ġara l-Giovanna, Giovanna uh, Boni, l-tfajla li kienet uh, t-sukmotur. Fil-femati għaj, minn fej kienet, kien. الموتور في مقلب المقلب العسكا لا في السوق دنا الموتور انطلقت من تراك ليفت هاند درايف ريدي ميكس اللي يكون فيه كوازي سولار اك مش دار فوقا يبروفات تهرج من تحت دان الموتور دار فوقا و بالروتي تورا it-trak tela fuqa. It-trak saqek mis-sers bħal madwar 30 metru, u xegġa? 27. 27. 27 meters. meters. 27 metru għetnajdu distanza ta' terz tal-100 meters minn hopp l-atletik, minn hopp l-sports biex nifmuħa, ġivir, miex distanza zaħira. B'motor taħtu, war li kintela fuqa, fuq raza, u ovvijament, għatela. Il-papa taħħa, Yait ha vissuto. Mi corregge l'italiano, ok? Perché il mio italiano è una. Ha vissuto la sua morte in rallentatore. E ha detto, ha il mewt due volte Ha avuto tempo di vedere il camion salire su Drive. Ecco, ra. E allora, il fin da. e il roti. Il truck da. e il suo raso. Fai la stessa boccia in seno. E il risultato è kella motur Kawasaki ER6N, kella esperienza fu l-motur u dina ġarat di traġedja. Fti ġranet, għara, fti għara jina għati li trakk ġa fit triq, u kol. U l mutur kelkom tiġildu ġildu għalieħ. Dak li li u għakin ripa l-ġowana, intkom rittu u lajtu l-istonku ta' anki għalli, Josephine. Lili, għaluli, għaluli, il-motur xe tridu, inti m'intix normali li jom trid il-motur, ta' tifla li mita tfuqu, għam dan xie ġifiri, of course I want the bike, ma jirni rrit il-bike taħħa. plus li her bike is the biggest witness, għax il-motur ma Il-motur taħħa, għax u rejtni, u rejtni diversi ritratti, sen t fuq dan, u l-motur għandu ftit t-ċpista, jinn rajtu bajnija, ġivir ritratti bajnija.

il-manuvra kienet on, the, right. both of them. U għet ironikament, kienet jara xċita da. Dak il-xċuti ma liħi nozzidi, accident, pero purtroppo il-magistrata li l-għem. Memmet. Għalli kiet dik il-ġurnata. Ma nsemmu xismieta. No, ma biex Xċut u għed bissem, Andrew, l-ra, l ġowana on the right. U għet imma dak il-xċut ġi soppressat. Ma ta' mwasu. Ġi mwarrab. Ġi mwarrab un ġi mwarrab. Ġi mwarrab. Illi dan ra għalaj birek tila mit tritta minn faċċata ta' kinds, eh, u ra għalaj birek xita u xita da' u għol. Għaleket ja, il-xita l, l -ti li għal -u, u ra trak tila minn fuq motor u laqat raġja minn left u la minn right u ra trak tila fuq motor imma billi il-orti li u ġib rispetta driver pointing to the driver in court, oh. l-wi preazume li ġona ġiet mill-left. Mela, uġi, brispet, ġveri palmet għanajdu, jena u ħieġejt brispet talik tal dal party mela da minn flok, jena brispet ta' driver ġej. U l qorti ta' ta' valur il dani xuxa. Għax perit, għax l-motivazzjoni, il-magistrata temmen lil perit mux il-witness li vera raf, għax perit. is li inti perit ta' toro, xandu xjaqsam, jekk għet jigdeb? Sej tisma l-kulħat. Muxek, ġiviri kull minn, whoever comes forward, t-semaw. Ġiviri naħna, naħseb, il-ġudikant, dak li għan, jisaw ux bidillu, ux jenu, għandek t-semaw l il il problema ħagħa ħagħa l il problema ħagħa li ħagħa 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 jieġdu u d-dim ħagħa ħagħa Imbad ħagħa l-dan il ħagħa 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 ma tela jixet ħadd għax aħna konna ovjament, illa stejna mixxieda, imbagħad xejn kien imiss il-kontraparte. ovjament, ma il-ħadd, iġifri l-maġistrat li tat is-sentenza ma sema ix Ja Hija differenti mill-maġistrat li li segwa l-każ kollu. Però intkom la' sena tajtu ċans imma dik għal tad u x'ekk il-każ li minn tkun ma' smajt. issa. kien hemm sa oħra biex propju ma t kien hemm kwistjoni oħra. Illi intkom sirtu tafu illi il-mod kif ġiet mitfuna ġewena ma kienx sew. Senti il tibgħat tamel memorji, memorials u, u jien għandi andis x xells li kienet ħobtant ġewena, eccetera, U jina rajt ritratti tal-ġisem ta'. Rajtom l-kritti tal-ġisem ta' ġuħana, ġifinti t-ist ju għara witness uh, how her body was. Il-ġisem ma' lawa nfarrak, il-lif ovjament, wicċa, il-liċa, il-trak fuq wicċa tela. Imma ġisem ma' xlif il-koppeta li għeda angulata differenti. Mm, imma xorta mwix, mwix sa' in law l-emit, law l-em, l-aspet grafiku, ma' jissimaj so' ġvjir, kuku jint matliġ, u kuku ma' nafx, u kuku mandiġ t-ċpista d-dem, minna jgħidin t-fajla r-rida. Jo, jo, jgħidat t-ċemmex, jo. Għaliex, għaliex, għedin jiprovaw, jġelu l-maltin jahzbu l-ġowana kienet sper parts. ċu għana intatta, mela jina miġununa jina mort nara. Aħna rajnija l-ġol. Intkom rajtu għal-kamra mortu. Of course, war. of course. Għalix, din il-sentenza l-motivazzjoni li vera ma' għalulnix, imma ma' for compassion. For compassion of what? Jina l-iktar ħaġa kera li jista' jġri l-għom, meta ta' ċempila li t-tiflatijak mietet. U l-axra, u the worst, the most painful thing is, meta jina ftaħt dak it tebut u sibt t-tiflatijaj ġo basket tal-plastik. Disprezzata disprezzata, buttata bħala karkassa ta' annimal. Jina Andru, jiena Katlik pratikante, ok? U aħna nafu ġisimna t tal-Ispirtu Santu. Dak il-ġisem jiena żammejtu disa' xurġa zaqji. Dak il-ġisem jiena naqtu bistu. Dak il-ġisem ħass sagramenti għamel il griżma il-Mamudija, il, il griżma F'pajjiżi fejn ma jemmnux balla, nsemmilek il-Burundi dik ġiet meta jmux ċaħat, ma balla, meta jmux ċaħat. Idelku għom bizzejt, jozzu Aħna, għaw Malta, għaw Malta, kattoliċi niftaħru, kem għan empatija u kem il-lipsu, meta jkunem il-klandestini il-lipsu għom u narra ritratti fuq il, il, um, fu, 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 fu il gazzetti il-ministru ta' saħħa kem, kem, u, -lipsu u -gidbuli, gidbuli li t ma l-lipsu il u għidbuli, għidbuli li l-lipsu għaxina, sorjina. Kont naf li wiċċa kien sfigurat, ta' kizmin jina ma konċ naf mejka partist Malta, issa sirt naf il Sasha. LikeIO. Sasha kienet ġiba izbaħ mill-li kienet kiku għajat tila, ok? Mina e fdajtu, mina fdajt ġisem -min il-tifla tijej lil-gvern Malti, għax il-tifla tijej mietet fuq triq Maltija. Eċkużami, -e, eċkużami, kazzu mi, .mi traduġete voi yes. Maltese. Nella sentenza c'è incluso che non ci hanno comunicato che era Non ci hanno detto che non avevano vestito a mia figlia perché per compassione, per mm. compassione ci hanno, non ci hanno dato questa notizia. Purtroppo, non, non voglio la loro compassione, io ho compassione di loro per quello che hanno fatto, non loro di me. Io ho mm. compassione per quello che loro hanno fatto perché non dovrebbe esistere in nessuna civiltà, o almeno comunicatelo, ditelo alla madre, e al padre: senti. ċe n-possibli no C'è possibile vestire twa figlia e jo d-eċtiro ov... kosa għare. U ma għaztaw xie id le għan istaxi l-libbisa, għax mux vera, għax jina seta setaw il-libsua, ma għaztaw xie id li ma istaxi l-libsua dan il-ġisem, għax jina rajta. Jina xie għajta il-ġisem, molċi għajta l-libsa, apposta, adattata, u jina ma għattilom Mela, din importanti, l-uniku em drabi fejn ma jistax l liġi li ma tistax u xek li t-libes, meta jkunem malati infettiva u meta jkunem tiġi jkunem rigoros morti u kundi ma t-istax t ġisem li jatin li t tal jatin. U forsi xorta jafżaw il-familja. Imma jafżaw il-familja. Fil-kastakom jiena narġanajt, jiena narġanajt, ritratti u ritratti juru sem sempliċi mux sigur sempliċi ma ġisem illi l-uniku distortion li jem jgħat l-irkoppa li, tista ovjament tiġi xorta m-lipsa u kuċita meħjut fejn jem u l-wieċ li mandu xaqsam ovvjament mal mal lipsa u jintkom inti ġveri Right, ok, kif ġara li ma nafx jistax tajdinna, ma kif skoprejt din il-ħarġ, inti ma konċ li se għamlu ek, inti skoprejt bċikka, wara ħafna snin. Wara tlet snin, wara tlet snin. Għarri t-nejtu kollax, fuq laħbarit għalu li ħana skoprejna ximmit Missir Ġowana, tangod Missir Giovanna u għawit, ma Ġowana miċ, għawnek id. E mandru ma nafx, forse xaħġa stramba, maġġera jina wara l-funeral, bdejt noħlom, Ġuħana jisatej li mamma perkino għaj aperto la bara. Il-raġel tajb da l affarijiet ma jemmenx. Kem jena konn nejdlu fil-ħodu pipo jena xlomte. U imbat kienġaraw li billi l-ġuħana ser u la taf inti għandru, mobiles u whatsoever. ad għadhom sal-lum, mandhom xil ta' nono. Ezzattament, eżattament. Imman ka per eżempju l-ħwejieċ taħħa, il-gloves u l-boots, that they were very expensive għax dik No, dak drittura meta mort nara flaxija li kienet għada li jibsa, dak nu diġa mu mxfuqa, flaxija diġa kella igwanti neħħu. Niftakar il-ma kellix l Oh, yes, kella l-kalzetti, niftakar il-kalzetti għaxaj noħer kluz. Il-boots u l-gloves kienu diġa neħħu. Meta after some months I asked for them, għalu li tħraqna kollox. Tins bis-serjeta, xid dritt għandhom jħarqu kollox Ej, part il cellulare il U, anyway, dan il-ħol, u n ovvijament, in nis mal-tin tangod vera empatiċi u kullħad beda sort of jibat. li messages ġo, inti ċekjajċ li psua, għax Malta jġri per eżempju il missira ħatlu l-ibsa li t-iswa l imba imbaċċim mmorna l-obitorium kelli li l-ibsa il-missira ħadni l-wek, l-ommina ħadhu la ċurket, l-dikħadhu la ġizarana. La ġizarana u koll, ja, Yes. Imma dik si barra, dik dikħi kienet, ix xol ma kellix, il pellicċa ma keni fil-ħabbar. U bida ġejf moħi, mejbim ma lipsuwix mela, għaxina ħagħuħra għandru. Jina meta tajtom il-ħwejieċ l-undertaker, ovjament, l-undertaker jettila għanna l because i was very concerned li lipsita, jett l-għanna Ijviva għad li l-bistet l-ħuħieċ kif ġewa, l kollox perfett ġija, kollox eżat il-ġizirana l-bistil, iviva kollox, et la wicċa rranġajtu l iviva kollox perfet. ċurina sortu f'kond moħħi mistriħ li għaxina li t-tifla t-ġim l-bsa b'denjeta, dak l-ħarat ta' mħabba li n ta' il l bnidem mejiet. L-ħarat ta' mħabba li stajt li t-tifla t u li l-bisa Anyway, imbat miet missiri, Well, after three years, u jina moħi kien li rrit niftaħ il-tabud biex nara ux verament li il-ħajċ li tajtu. Kim baħi berra għalek li għalek dan? Ija, zaħt, taċ dajt nejtara mera forsi ma li il-ħajċ li tajtu mjina. Għaxi morċaj tal-lipsa ta' tiġ ġdida, hamra, sabija, pelliċa, ovvjament. Jina li l-lanna għal-funeral, karta bianka tajta, Andru, setat nefqet kemri, dat metteli xin għandi daqsek, flus, Setaw, s għaluli, għanna bżon l użar ta' deb dep biex l-ibsula kont xantiju l-um. ċiri U b'għajt, naħseb, naħseb, jirri t-imur n-iftah, jirri t-imur ftaħna it-tebut, sibna din il-makabrita, che... makabra. Ma Jina ħatta bi kbira n-istaned aktar ek għazi għaktar l-accident. ripjombare nell del... del giorno del funerale. e quasi il the pain was. almost equivalent yes. ta' meta yes. meta ntkom sirtu yes. ta' fu li. Maybe more, le, forse bejn. Forse Riapri una ferita. Enorme. Kem nifem ftit, għax importanti l nifu, mela dina kienet lipsa, ma kienet sut, u laqas kiku, sut setat t et najdu l-kom ġviri, il li rajt sut, seta titlibes, imma e najdu, mux e najdu, inti, xrajt il-lipsa. Mela lipsa, lipsa, li daħlet fija u naturalment dan kollu. Issa, mela, din ma keneċ situazzjoni fejn, mela, intkom meta ftaħtu il-kofin, il-qabar, i kienet ġol plastik. Ġuri mux il bsa kienet zel itila minn fuqa. No, il plastic bag ma il plastic bag ma il-plastik, i ġol plastic bag, ġol body bag, erwina. Il-ħwejġ kienu barra fil-kantuniera. U l-ħwejġ kienu literalment plonged in the corner. Exactly. Ora, biex nifma, għax dak li kun jgħajt ismax zell u minn fuqa, jow, jow, le. Ike ġo body bag, basket tal-plastik ma libsu biex. Ike Le biex nifta, ma Il-ġisem intat fil-body bag,

u min għamil din il-bicċa xoll li l-najtulna u għalulna nirremedjaw. Jina mkoċ tal orti għaxġik ġohra il-medja għalu li aħna morna l-orti għal-rekompens. Mu vera xejn, jina morna l-orti għal-rekompens. It is not true. Jina l-orti t-labtom li t tiġi rizumata u mlibsa b-dinjeta li t tiġi ma They will give her una sepoltura dinjetoza. Jien dak t l-orti u Maybe laws in Malta will change. Ahna Malta ma per eżempju, il-liġi tal-vilipendio, mannix. Liġi li ti tipproteġi ġisem, dak il-ġisem ma jistax jitkellem Andrew. So automatically that body is mine. Jekk inti qed tiddisprezza dak il-ġisem qed toffendi lili. Lili qed toffendini, għax dak il-ġisem tiegħi. Mejjet ma jistax jitkellem. U allura, il-qorti, mean, Joseph, naħseb inti ma tifhimiex, Da' siw iktar minni, għalix ma' il-qorti, xma' fejmux minna di? Il-qorti, Xma' fejmux fi' għadi? Ġun jinti tajdu isma', skuza' u

ta' tiflaġo ġol basket tal-plastik, jina dik għalija basket tal-plastik, għalli sinjura ġel nix niftaħ, għalli ġrali li jek xarilu, għalli uspicċajt l-isptar, għax il gassijiet li ħarġu, ovvijament, ġvili dalla t-siru Malta. Quindi indika ke una cosa koza... abbastanza comune, non era la prima volta che non era uno scandalo per gli operatori. Non era una sorpresa per loro. Uman, ha ma... Allora, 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 allora. Allora, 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 li allora, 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 għettat tib gidba b gidba li ma setaw xie għax ma kienieċ f pozizjoni li l-ġim li ja gidba għandru inti r ritratti il-tifla tija jseta t il-qorti għettat i autorizzazzjoni li min jammil dalla farid ikompli kompli min bħanna ġralu xi Mux se jarġa jaddi mil kalvarju li għaddejna għan erba snin orti, inti taf il-orti f-lejjes, O <tell> Così c'è okay. la, benedizion la benedizione della, della, della legge maltese, la benedizione a eh, continuare a it fare it questo scimbo Il orto è Tiaido no, Lennis, l'Italobitorio, Mozuag, e poi c'è Hajamlueg. no problem. Basterà che una mattina un, un, un specialista dell'obitorio non ha voglia di vestire qualcuno, fa, dice non la posso vestire. this is against the law, u ħan komplu sejrin bija, ħan komplu nikdbu għide fuq għide, plus, I do not accept a jekk t-tiflatej ma stajċ li bisa li mux vera, imma li li t I could have decided to take her to Sicily. Il-kollegi siċiljani, sono sukura li kienu jistaw li bsuħ ġisja manka bieċiet, għax jieġru dall-affariet accident li sa' għajom atawlom, femuni, l-undertakers tar raħal ta' għana xiamlu, għanka jwicċom jirranġaw l jek minn farka jil jek ma jkollom saqajn dajt staff di trousers, ġifiri bieċiet iħitu għaxan għas għalli għadna, għas għadna li meta jmuċċaħat inġibuħ id-dar u for 24 hours hemm il-velja, it kum uftuħ u inti jem il-velja bil-lejlu binar jem xaħat Ġifiri, ma jistaw xiamlu l-għedin. Għalli xirittu, għalli xirittu, li ġowena tibqa Malta. It-tortija, Jandru, I am so sorry for that. Pippuriti uħodas għallija,

But my country betrayed me, not once, twice, three times. My country betrayed me. Betrayed me. Għalek jina d-deċidejt l-nħalli għamalta, jino Pippo kena ftit dakizmin kolluzjoni għaxurit juħodas għalli jaw jina no, Pippo. Unbat ovvjament il-raġel waqa xin Joanna would have wanted this to remain in Malta. Allura Pippo miskin għalli, ok, għal Solemani, facciamo kozi. Čfiri, I also feel guilty for that. Imena għattim maġinajt, li Malta li tant niftaħru kemm maħl empatiċi u twajbin u Catholics u Christians ħajħallu il jerwina ħajadduni bizmin mocking my, daughter's body komuna karkassa di buttata komuna karkassa di annemal nazzarda najt il qas karkassa ta' annemal ma' madna namlu għekalix l-lum il-ġurnata l-klib il-tatis namlu l-on cremation u make sure that they are done, nitkelmu fuq ċimiterju għall-annemali ġifiri, anki anki jemmek ġifiri u dan il-kas u għaw. Kienet ġona kienet ċaqqattila, għandu kienet ċaqqattila, għax fil-medju evo kienu jgħamlu għek, meta jkun kunu per esempio għattelin, nisħazina, Che noi poggiò mai le mai chi era chi era maschio, chi era maschio, chi era not, chi era maschio, chi era maschio, chi era che chi era maschio, chi era maschio, chi era non chi era maschio, chi era maschio, chi era maschio, non era maschio, chi era maschio, per me è la cosa una cosa preziosissima, la cosa più preziosa del mondo. Per cui non esiste che non si può riparare. Non era rotta, era. era semplice, aveva bisogno semplicemente di cure. Sì, e, sì. e la cura continua anche dopo che muoiono. I nostri cari vanno accarezzati, accompagnati fino all'ultimo, non lasciati così in una busta di plastica, vanno accompagnati fino alla fine, perché ogni genitore può capire quello che dico. Nessuno desiderirebbe. Ina, warra me l'affarit liat li Giusefinia, che kelkor pianat, fiti t'abbel dan l'incident, dan il til, ntiettat, essa jahlu til sul trie. Til sul trie, għax meta, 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 jigri, b'dak il motu. Uh, kontu pjanati li tmorru holiday, kontu close ħafna n-tkomu. Yes, if it on the, ter on the 10th of uh, February, konna sejri Miami u Mexico jiena ġona, yeah. konna diġà l-biljet telesti u kollox ġona kienet qalt li per San Valentino lo volju passari konta. te. I have the tickets, I still have the tickets. Uh, Pippo ma tantx kien verham din il-holiday, għalla ħat morru għed komem marelli. Etlu Pippo, It's not a problem, we, we will. konna sifru għedna jiena ġona. She, she two years before, konna morna New York we went to Canada, in continue, I ħafna see for half Joanna. Joanna partly she was my daughter, she was my best friend. Joanna kienet speciali Andrew, not because she was my daughter, so ma Joanna vera kienet persona, kwita, humble. Dik anka l iskola kien kienem sena minnum kienet rephet present, the best student of the year, għax kienet tiħuħsi perso, Um, a boy in her class that, that had a handicap. Mela dik kellha premju bħala the best student of the year, għax kienet qed dan il-persuna li dat handicap. Għat il-kumpanija li li għanda li hija l-proprjetarju ta' dan il-trak ta' cement li għandu double double wheels fuq wara, fuq trak enormi li instaf fu left, left hand drive. Unafu l blind spots li għallu left hand drive, o mhux hekk u oawlin, u mandu sensors, malmudem ħax, ma jkunemx li tal- safety barriers, ta, la, la, la safety barriers, la, la, la sand guards, proset proset transport. transport Malta le, le li tiema l RT. U dawn hadom idom. E don't, don't, sono, ah. sono tutti mezzi importati dal dalla nazzjoni che non li vogliono più. quei mezzi sono dei mezzi antiquati Esa. assassini. scadute veramente sono, sono mezzi che loro recuperano mm. eh, sì. già rottamati sì. also, eh, da del compagnia lì a compagnia Agrira.

it is the dumps of the dumps, ta' ġiviri. Laqqas, ġiviri, it's as a pit. funeral, laqqas fjura l funeral ma batulna. il driver naraw xdejjem, <laughs> naraw xdejjem il orti għas bis-saharas lejna, jina would have appreciated kik driver fil-bidu ġija naqna u jajdilna sorry, għax jien naf li posta pero u għat ma tela nafli jien u jaff imissa u kompliċi tal-gideb, għax jekk huma qalu li ġewna ġiet mill-lev dik gidba, id-driver ma tajtux tort tal-li għax ma qatilx apposta, però issa kompliċi tal-gideb u jrid jagħti kont il-alla xi darba Andrew. Jrid jagħti kont il-alla għax kompliċi tal-giber tal-gideb. -tal Il-kumpanija qatt ma qaltilna sorry, qatt ma laqqas fjura l funeral Xejn, żiru it-tifla tiegħi ġiet ikkunsidrata minnhom u mill orti Malti inqas minn dubbina, isa miet dubbina Sija fl-accident Ok, għax il-driver ma weħel xejn, fuq gideb, u diffnui tal bħaldubbina xkifett inti. L-annimali, nitfnujom, bid-diċenza, aħna d konna. meta kien mitila s-furġo, għana kien id-dum t u ġo kaxxa, id-dartana għana s-qallija, għanna funera għanna ċimiteru tal-annimali, taħt siġri enormi: imitila xikel, u d-dum id-dawru bil-ħwejieċtijo, aħna d-djemakonna. Jina nir-ingrazzjawkom, naf li istoria jibsa ħafna. U, u bla dubju um, um, ta' xej l-program se jkompli segwid l-istoria u se nkomplu napoġġaw. Napoġġaw għalix l-istoria ta' hija possibilment tista' tiġri l-ħattijħor. U kif, kif għal Pippo, Pippo għal tajjeb ħafna, meta għal

Andrew Atsopardi on RTK 103. Nil-akom għal tielet ir-raba r-raba din. Parti tal-programm qed itir illum ħafna diskussjoni. U fadlinna, fadlina sal-off u nħeġġkom tibqgħu wara l-istorja ta' Joana tfajla bellezza ġifieri u mhux bissax kienet tfajla sabiħa maġ kienet tfajla ġenwinament tajba minn ġewwa wkoll. Ma nfhomu. Nittama li dawn li mwiet ġa traċedja fihom infushom forsi b'xi mod iħallu xi ftit sens fl ta' tan-nies u ftit sensitività fl-imħuħ tan-nies. Tem oħra għal qalbi ħafna hija is-saħħa mentali. mentali qed nara ħafna postijiet aħdar, insomma, għandna l-buttuni aħna ħodu rawek. Ġalu aħdar isul kulur tal biex niftakru li li għal-ġurnata s saħmentali li ta' bat fl-10 ta' ottobru. Jina jinkwitaw niftit dawn il-ġranet għalix nibdaw nasbu li jekk nitkellmu ftit fuqa fit-tent un battis l-komplement tal-354 jom ma nafx kem jifda l-ġranet 364 days l-ohrajn d-du għal għalix. Pero mux il-kas, mi biex niddiskutu saħamentali u għat-tema li għatem għal ħafna, għandi tlet ħabibti għaj, Deborah Frankalanza, Lisa Vella, naħsebet nil taqaw u għal-darba għandi fmoħi Il-tajna darba l-Universita' ma'. Aħna il-tajna d-dien jittin da' All right, okay, konti ktar jisek casual. Ajfa. Issa, issa t nib U l-professor Polen, grek li naħdmu ħafna fl-imkien l-Universita' mid-Departiment ta' saħament tal mentali f-għedan tal-sċenzja tal-saxha, xieġi bil-Maltida. Sċenzja tal saxha xieġi bil maltida Xinzi tal saxha Ejja. Mela, għanibdaw minna u għek. Deborah, il saxha mentali, biex nifok fuq it-tfal. Inti, inti involut għafna f u koll. il saxha mentali u t-tfal. It-tfal il-problem ta' saxha mentali, possibli, kollom depressioni, kollom bipolar, kollom. Iva, ġifiri biex n b'mod skiet. It-tfal bħal adulti, bħal nis oħrajn, għandhom ċans il-li jesperienzaw problemi ta' saħħa mentali. Jaddu minn min episodi fejn jħossu għam antjużi, jaddu minn episodi fejn jem ċans li jħossu għam deprezid, uħafna midrabi li naraw fit-tfall ħabba li forsi kollom nuqqas ta' skill, nuqqas ta' knowledge ta' kif ħajiv verba li dak li huma għaddejjin minnu, jħorġu għaf li mġiba taħħum. Ġifiri persuna tifel jew tifla illi qed iħossu illi qed iħossu depressed. Ma tifli kif jista' jkun tifel iħossu anzjus? Ġifiri x'għed nagħmlu aħna biex biex hija xi ħaġa minn ġewwa għal barra, xi ħaġa marbuta mal-kimika mal tal moħ ma jew hija xi ħaġa maċ-ċirkostanzi tal-madwar -tal għax <laughs> hekk hija madwar ma nafx jiġri. Sfortunatament hawn ħafna tfal illi għandhom realtajiet differenti u... Sfortunatamente għu ħafna tfal li għandhom realtà differenti, mm. tfal li s-situazzjoni ta' għajxin taħħom ma tkunx waħda li jadaq sex sejf waħda li jom jesploraw u jgawdu t-fulija taħħom, kif forsi ħafna minna kena dik l-opportunita, għaw tfal li għal raġunijiet varji, ikunu jgħaddu minn esperienzi traumatiċi, jgħaddu minn ħafna avversita feta jizzar, feta zaħira, illi jumbat, jem in the long term, tħalli effett kbir fuq is saħħa mentali taħħom. Isu xaġa li naraw illi il-trauma, jem li jgħaddi minna kullħat, kulla kem aħna nistaw minn għaddu minn trauma, ikollok kem ikollok keta, ikun għaw tfal per eżempju li jmutura minn ġenituri, ikun għaw tfal illi jgħaddu minn per eżempju separazzjoni tal-ġenituri taħħom. Pero isu li naraw li jek trauma ta' di minna ma' kunem kontesta support, it-tfall kunu jistaw jirrispondu għalija ta' jieb. Finu għastak il-support, emmek għaj kollok effetti iktar severi. Ok, mela, Lisa, inti kienu <laughs> l-involvimenti għafil il-qasam ta' Um, jena n-involuta aktar minn 20 sena fil-qasam volontarjat tal-saxha tal mentali, għalix um, jena għandi eh, miex xaħġa ġdida di ħafna jafuwa li ilma mama bati bil-bipolar disorder. Um, Allura trabbejt pala, pala tifla, kelli trobbija f'dak l-ambjent jena, um, single mother kienet. Um, u um, nafli jem ħafna situazzjonijiet differenti, kifet għettejt il-ħabibati għajawek, um, ta' li jaddu minn dawn l-affarijiet. Jena l-lum għallima u, um, u kol nitkellem ħafna mal-guidance teachers u il-counselors li jem l-skola um, u nafli memx bizzejet support fl-iskejjel. Et jiżdiedu ħafna il-problemi u unfortunately memx bizzejet manpower biex. M-em di diffikulta u kol tal dil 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 li dil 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 li dil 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 il dil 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 li najdu li jeti all right, tajjeb, nifmu tajjeb li nifmu li jeti zdit, ma jdu mm -hmm. nifmu għalix jeti għaliex għalix inkella, jissu tibda nibdew normalizzaw, għadi, tibda s normali, u jja, ma tafx kif u daw il-problem, jenna, ma għalix jeti zdit, nifem, jenna għalix. Jien aspet li tħallim koll istana l-ohra fil-masters in teaching and learning, u ma il-socio-economical problems li għadin constant huma ħafna minnom. U għet jizġu għafet għat Iva, il-work-life balance ħafna ġenituri mhux il-ħaqqu l ħajja u qegħdin jaħdmu si twal ħafna tfal qegħdin in care or right support ekonomiku, però eżempju free child care u aħna għandna free education f'Malta li hija ħaġa unika fil dinja kollha, aħna l-unika pajjiż eżempju li għandna Um, free education, mill-bidu sal aħħar Diki, dakku għaspet sajab ħafna. Pero mbat fejn għandu jaqsam um, investiment, naraw ħafna, eżempju investiment fl-ekonomija, imma kemet niprufaw nil u work-life balance u l-familja, kemet ntuwa importanza. Iġi mm, mm. firri l esperti ta' madwarri, jiksar jistaw jitkelmu fuq il-kawzi, -il xinuma, um, um, genetik reasons jili u hemm socio-economical reasons. Bħala bħala tifla li kellek tieħu ħsieb, qed int kellek tieħu ħsieb, kellek ħsieb il iva. le, ħafna, kont immur ħafna mal-psikjatri, mal-mama. Kemm kellek żmienha? Tmin snin. U kienu daħlu il-psikjatri. Iva, kont nistħol u kont nismagħhom jitkellmu tal-limt ħafna fost dawn is-snin fuq kif għandi immur magħha u meta ikolla ċerta episodi, eżempju, ikollom ġili manija li ikunu speċjalment. Ikollom ħaj, jtnajdu ħana. Iva ħaj, issa ħajz u lows, issa hemm tendenzi differenti, il maman n-serta għanda aktar lows mill-li ħajz. Għan periklu taħħu. Eżat, u jista' jkun li ċerta drabi kollha bżon il-kura ġo sptar. Issa xkien jidri. Ek nista ek tista tajli. Eħe, et lura mullura għal-meta kont tifla, jġifiri lek et n naqra. Mela, dak iż-żmien, et sena ilu, xina gbirtissa, ma tanx kienem għajnuna. Kienem fazi, għal tal-la, kienem fazi, t-nejn, zewġ fazijiet fejn aħna konna d-dar u bqajna d-dar u hedna t-istatajt darba ġiet nanti mill-Ingilterra. Um, Tiħu sebna Għaxin nanna kienet l-Ingilterra? Iva, għaxin um, kellin għannis Malta u e, imma kienu naqra kbar mill-leta u um, ma tanċ seta u kunu voluti um, u kellin għanna mill-Ingilterra u kienet tġi ġili tajna um, meta f'dan l-episodju. Um, umbat niftakar kienu jidru xie social workers, jiprufaw jajnuna -kol. um, u koll u għandini fem li jissa, improvjat, il-support improvja fil-fat il-richment u s-sandom dar, dar Teresa u xi sema li ħajiftħu fejn il-parents, jew l-om, specialment l-om li tkun ikolla marda mentali, ma t-stax forsi t bil-familja u jow jew għanda bżon il-support, mifflok flok -hmm. it-fall teħedula u l-om t t-grava aktar minnħabba din is situazzjoni jistaw jibqaw fl kollom supported living li għaxa ħaġa vera sabiħa għandina menjena għaxa il ħaġa U kienem zminiet fejn inti konti tkun dar l-trand kważi wahdek. Iva, kważi wahdi, konti nħu li l-ħuti. Huti kizar kienu. Iva, izzar, kelli zewċ aħwa sobin, izzar minni, u konti namella aħjar imma biex nħu li l-nifsi dajem għeddi dil-ħaġa li jien minnix ommok jiena għandil-interessi tijiej u nemmen li ħafna għeni l-sports, tni l-edukazzjoni, l-skola, iġifiri pala komunità l-skola tni ħafna, pero nċtaqt li kieku kienem iktar arfin fl-iskejjel, dak-izmin specialment. Forsi s-safti Anka, il-fat li jien għatma kelli għatma mortant guidance teacher jien, kelli bżon n-mur. Għatma, għatma jiproċawk. Ha... ma' stess. Għatma nistenna li juma jieġu mux inti t-mur. Ekku. Fil-fat, kemem studenti li għandhom ġej minn familja mm. ek li, li hemm problemi ta' mart mentali u li studenti huma well behaved kif kont jien, għax jina kont jisna għanerd me ta' kont zaħira. Għax kont l-iskola u kont nsib wens fil-teachers tijaj, fl-għallima tijaj. Kemem t tfal ehm, kem e li forsi mill-ħuqa minħabba. Ġifieri kien hemm mumenti fejn inti kont tkun jew waħdek jew tordu waħedkom id-dar jew nkella mal-mami ma kienix kun sew inti għandek dal-ħsibijiet fil filgħodu titqum għall-iskola tilbes l-uniformi. tinħassel waħdek, tejt years qed ngħidu mbagħad ovvjament. U mbagħad kont kbirt sa dak il-punt sar Li minix ngħidlek li għamilna l-ewwel sentinu nofs ġo ġifirin tajna kompletament mal-familja. U emmek ma kienem xejn dakizmin psychosocial care. Ma kien Imma jena vera nishtiq nara aktar fej jitħol saħħa mentali hemm ħafna tfal li forsi ma jifmux xinu s saħħa mentali għax għada ma daħliġ fil-kurikulum f'Malta. U jien t teżi tiegħi propjament ħatkun fuq hekk fuq gwida kif nistgħu ndaħlu s-saħħa mentali fl-iskejjel f'Malta. Mela, Sorri, Polen, għalajtek. Ma jina naf li Polen għanda għadam dal karatteristiċi għapart li komunikatriċi tajba u akademiku li tkun fil-settur, mux għadam minn daw tal-linjal u tal, fit-torri tal-avorju. Pero għanda rispetti enormi u li stajer ta' nisa buzajt, mil, mil, mil ta ta li fit ftit mill-pacenzja taħħa. Meta tisma l-istoria tal-Iza, naħseb jina ma ma għanna xinżidu, frankament, fil-verita, Tinduna u koll li t tfal kemm m-rezilienza u koll. Ndinkredibli di u koll. Ta' t snin, jinn laqas naħseb p ma' kont kapacin namel għadiz. U li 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 sa' li ta' t snin talmet ħafna kienet t-mur mal-mamitaħħan, il-psikjatri, u l-ewel ħsib li ġini, jekk li sa' setat t-tallem daqseg zmin, mux ħafna, ma, insomma, xizmin yeah, ilu, bil-rizorsi, bil-ftit, rizorsi li kienem, kem nistaw nalmu il-lu mitfall fuq is saxha fuq l-awareness, fuq il-rezilienza, bil-rizorsi kolla il-li għanna fidejna. Mm. U f'dan l-aspet, ġifraħan kompli zit illi li baqanna ħafna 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 xnamlu fejn titħol biex inqajmu awareness fit tfal li jisa semmit li talmet kif tejn li l-mami taħħa, kif t mas ma s-sintomi u dawnu ma eżattament la farijiet li mux li sa biss sandat tkun taf imma it-tfal u mux biss fuq il-mami taħħa imma fuq u minn li jinti t-tallem taraf. Aħna nafu li nofs il-dizordni ta' s mentali ikunu b'dew qabel ma persuna tala 14 sena. Istra. Iġifiri. Ikunu

tista, tista, naturalment, t-dili maħħa. U naħseb dik biss, diġa turina kemmu importanti li n-fokaw, mux najt li ma' jisir, xta ġifiri, li n-fokaw biex n iktar awareness, hands-on, ġifiri practical support u awareness v-din f'din lejġ grupp. Ġifiri għatnajdu, nofs il-problemi, il, il tas difikultajiet ta' s-saħħa mental, kondizjoniet marbutin ma' s-saħħa mentali. U ma' ġa' mekk Qabel l-14 l sena Ekku. Unfattim bat ovvijament fl-14 sa tibda l-adolescenza u studju li għamlu ilu u Richmond Foundation xi sentejn jidher mm -hmm. li ilu um, fl-adolescenti u z infatti Unfattim li per eżempju 35% minnom irrapportaw il il-li jħossu għom mm -hmm. vera għan siwzi għu oftin often il-li jħossu kwa iħasum depress degen kienu għalu 26% minnom egen kwa jtoftin iġifiri meħħatu li kili dawk il-problemi illi ġaknu b'daw jidru fit-folija baqaw jinġarru sa l-adolosċenza. So idealment, jena niskena ħafna fuq prevention u kwa idealment, nibdaw naħmu minn kam jistajkuna ta' zaħira, ħana semmi li sa' semmi 8 years biex it-fall diġa ikollom toolkit fidejom biex id mal-ħajja. Għandil il-Dr. Lorraine Azzopardi fuq il-linja l tajba Lorraine, jgħab psikiatra, konsulent psikiatra

għaxaw iktar servizzi u iktar awareness għaw nqaz il psikjatra jew nkella għalix għat jizdidu l-problemi? Naxseb statis għedmin notaw li għat jizdidu il-prezentazzjonijiet specialment fl-adolescenza u nħugost li għad jidru għaktar. Naxseb jgħu kombination ta' t-nejn. Naxseb l-awareness definitely jizdidet u zbidet specialment fost l-allema tana u anka l-ġenituri. Nasib l awareness zbidet tu fost l-żaza stess, ġibri jina nil ħafna maħafna li kunu talbu ma stess li jġu biex jitkelmu ma psikjatra u lajnuna, li t-tini pieċir ħafna. Imma għal-kem di l-awernis zbidet u għet jġu għaktar nis, l-studio ta' dr. Sakko li għadu għaddej, li fil-fat mill mill-erbajn, mill-tfall li identifikaw li għandhom e sintomi ta' dizordni mentali, 15% biss kienu jġu s-sibs servizz tagħna tal-gvern tal, tal tal tas-saħħa mentali li huwa percentaġġ żgħar ħafna. Dan il-percentaġġ huwa simili għal riċerka li għamlu barra minn Malta wkoll. Jiġifieri għad baqa' ħafna x'namlu biex min għandu bżonn l-għajnuna jiġi għall-għajnuna fil-verità. Jista' jkun li l li qed nagħmlu fil-ħajja tagħna, fis-soċjetà kif qed ngħixu qed ikomplu jżidu, qed ikomplu jipperpetwaw jżidu? il presjoniet fuq it-tfal jew kella għax nisimgħu żgur inti tismaħ ħafna nisimgħu in-narrattiva li u tfal madwan fi jisu kull ma kull ftit tensjoni ara qabel aħna u madwan fi għandhom ftit eżamijiet dalaġib kollu. Zgur tismaħ inti huwa huwa il-każ li għanna it-tfal tagħna u aktar maħlulin jew kellha għandna aktar diffiċ li biex tinnavika madwar il-kumplessitajiet tagħha. Naħseb in ġenerali l-affarijiet li għadu jgħinu r-reżiljenza tat tfal qed imbatu fihom bħal pereżempju l-aċċess fejn jilagħbu jilagħbu fin-natura il-ħin biex jilagħbu mingħajr free play. Ma nix għalfej kolo konstrutturat il-ħin ta' kwalità mal-ġenituri. Um, nuqqas zer il, il, um, il, il ta' zertizzju il-ħin eżagerat fuq il-social media il-nuqqas ta' support fil-komunita fejn għabbel kanna komunita forsi iktar iktar close-knit il-gwerer u dawn nittfall u l jinkwetaw għal-jom, il-ksara tal-ambjent u koll nittfallin jinkwetaw għafna jom il-pressures il tal-ħajja biex um, naqilaw iktar flus u ikollna ħafna affarijiet materjali. Għasab mm -hmm. daw kolla fl-imkien jiva tizidu l-ansjeta mm -hmm. um, fit Depressjoni. Grazzi ħafna doktor Azzopari, grazzi dajem tal-levejle bil-ġurnata tajba. Grazzi naħseb kienet setajt ċaġa ma' importax imma jina mandiġ dubju li danu għasujġet l-importanti l-inkomplu n-diskutu għuna dak li kienet setajt. Deborah, jina fil-bidu għattat n-ċelebraw il-tent u n-zammu għontkom setamlu di l-attività u għetħeġu l-nis, jinvolvuru għom minna għarman intil fil-detaljem ma' xinu l-skop, xċet t-provaw, xċt iġtij un-tkom palariċ mend għal-lan ta' 10 for Richmond, għal-lan ta' 10 ta' ottobru, għetni u 10 for Richmond. Fejn, bazzikament, għetni stednu l-inni sem barra biex jisibu 10 minuti. Jow kalla jgħamlu 10 affarijiet mal-ġurnata bħal per 10 push-ups, 10 minuti nitkellem ma' ħabib, 10 minuti naqra. Sorry, 6 ta' tasal, sib xi ħaġa ħar tista' 10 fiha. Ma 10 minuti ma' xi ħadd li tħossok kom tu t-tkellem miaw ma l-pet stana il-verita i li fil-ħajja tana tant neħxu ħajja maġra li x-kultan daw l-affarijiet il juma meaning kfu l-alina mux din sibu namlu għam man biex jina fin qatta t-tkellem b'mod mod ġenwin maħabib jew maħabiba, so għet nistidnu li l-kullħad biex narik li ta' fl rata ta' ottubru namlu din l-activity li tkun. U nibdow nadottaw għal-ħajja taħna. Idealment, ma tiqafx kif qed tajjeb inti, ma tiqafx mal-10 ta'. Però mbagħad qisu qed nistidnu nies biex itellgħu fuq is-social media ta' x'ma l-axar. X'in l minuti għal fejn. Ma jistgħu jkunu tips tips, whatever, kulħadd isib dak li jaħdem għalih. U ovvjament hemm nistidnu lin-nies biex ovvjament minħabba li aħna NGO kull donazzjoni tkun qed tgħinha ġifieri jekk din kampanja. Natu donazzjoni l-enrichment tkun għettejna biex għaltimet nkomplu n-servizzi Ma mistoqsija, għessax miex diretta l-ek ma l nitkellem ma' Daniela u Zgurt tkun t-istatu ma jina smajt li hemm waiting list a servizz ta' Richmond. Ija inaċċettabli, mux għal Richmond, għal ma' jistawx l ma' illi nis li għandhom zon lajn u na' jistennew, semmi ta' Liza, semmi ta' Polen, u għanaċċettabli li għahna ikonna waiting list għal min għandu Problemi ta' saħħa mentali, oġġett joħor forsi ta' jtistenna, bittet biddel il-koppa, memx ta' għamil iktar bil għeda ma' biex titlu palajnuna ta' dan il-forma, ma' n waiting U din kif kontet nitkellem mal-kollegi ti ftit qabel din ja ħagġa li jeda across the board, ġifiri Iva, rriċ minn esperienza pero jeda kull kien, ġifiri għanka t-tfal biex jgħamlu l-assessment, psychological assessment, nis li għandhom bżon jirċivu terapija ikunem hemm waiting list twila ħafna. U dik forsi se tirrifletti inu għasta rizorsi umani illi għaw fis settur um, s-sebt tajjeb ħafna matul il-ġurnata. Il Nibda namel mod zaħir, għannik xef sigrid zaħir. di tal-famuza tal-axra. U um, bejbietu għortu għot li minuti, għil-vat, timmur nieħu kafe f'kafetterija ġifin jem mur kmini għaxxol, għet minn daw li nħobb mur kmini għaxxol. Mur mur kafetterija, fis ta' nofs tibda se għetkun għadra it-tabella minn closed l-open, nżomma, imma ġili t-ċedili, tiftal ta' tini espresso, nieħu espresso, mpoġġeħ ġol karozza, immur l università U fil-parking minn flok, naqbad mull l mur flok, fl xnafxi għax jek t flok fiċa tibda tara l-email, tibda tara, tibda taħde. Not, 5-6 minuti em, em xi asfor ma nafx darban saqsil jibda dej u għandu ritmu su so jkun qed għandu ritmu għost Ritmu nagħmel dak il-5 minutes nieħu l-espresso u daw it-10 minutes ikunu t-10 minutes tiegħi ngħidu l U enuni b'mod esaġerat, li kif hux fatta ma naf, ma enuni għaliex tawni a, a, a gentle start to the day. Um, jiri, Hemm modi kif aħna nsibu modi kif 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 em, we survive. din inizjattiva vera vera hija sabja. Lisa, eh, tħares lura lejn il-ħajja x'inhu mal-affarijiet li jgħinu biex it tfall eh, ikollhom is-saħħa -is jikkumbattu dawn l-isfidi. X'kienu l-kwalitajiet li inti ma diversi, propjament. L-għen nis li jirċievu l-imħabba minnant il-persuni importanti fħajisom li għavolja kienem il-mart dejjem kienem l-imħabba u dejjem isni kont li ma muxijina kaġun l-għen nis taħħa il-ħagġa xem ħafna tfalli minħabba li ma jarfux u ma mandomx seta li jarfu, speċi mill-adulti mil t li huma jarfu li t tfal li problema mentali, b-saxa mentali taħħom, jġifiri li huma ikunu jeħolqu rezilienza tru l-arfin li huma ikunu jafu, li huma jieħdu xsib taħħom u jgħamlu spazju għan-nids taħħom. Eżempju, l-sport sejni ħafna fħajti, Li em l-ewwel għandek l fin għandek l endorfins li xinti inti għandek il-good feeling factor. Taf għax għandek it-tifla'd. Mhux ikun good feeling, il-feeling. Eżatt, em. Li jkollok is-social element li ma tinqatx għalik u li tkun min minn parti f'komunità u li twittex lajnuna. Naħseb li importanti ħafna li ma tħossokx waħdek u li xi kultant eżempju ċempel il-familja zija, xi li jista' forsi jifmek ukoll minn xi xaddejja li tista' tħossok sejf li taqsam dik l-esperjenza magħha u li t-tazel ċerta ħbieb ukoll għax forsi mhux kulħadd jifmek u forsi mux kullħat ħajjien is saħħa mentali tijek stess fil fatem riċerka li turi li il-caregivers u ma 60% iktar prone li tuħroġilom marda u ma stess u jena għer taħħa meta għandi l ewwel saqsejt minn xiex tiġis il-nuqqas ta' saħħa mentali u minn fejġejn daw il-problemi hemm element ġenetiku imma u kol element tal-ambjent tiegħek fiex inti titrabba. Jekk hemm xi event f'ħajtek li eżempju kien maċċa li ku inti ħarħareċ xi li għandek bżonn taħdem Pero Però nista' ngħid ukoll li hemm it-tama dik dan hu messaġġ importanti ħafna naħseb li jekk anke. Ma tara tama meta hemm tandlam. id-dawl. Nasib titfittex id-dawl u tittuħlo id-dawla li kien nifsek. U xi kultant, tiskun naqra egoist kollu Aħna naraw pal egoismu ta' fil-verita u self-care. Ekku, ekku, U self-care jek jien mandiċ il-maġu tazza tijie ma nistax inferra f-taħat tijħon. Iġifiri, irrit neħuxib li l-nifsi biex anka neħuxib ta' tamadwari ċa darba għalli jendru, un un-sem miħax, għabi u intkom probabli ta' bħal Greta Darmin Inkusson, u darba Greta għalli, għalli għalli dejjem għamel zgur li li inti għandek rizervi fik. Dali għattajtin, diri rizervi mux. tal-bank, imma il jgħet tajt isma li għallu għati preserva tuħuxsepp li l-ekin nifse, kis li titlop għala jnuna, tkun viċin inni, n nis jiġu viċin tijak għax kultant, jkunu viċin tijak għun ti kultant jsegdibedom, tibbutom. Iġviri, dawnu għakolla, strategi importanti. Isu, jintaf xinkju tani pola jina nara tanċu li ta' melinti, il-departiment ta' għom, nis f-settur differenti l-NGO, Un i b'dan għajt strad writing is on the wall, għil kidba għija fuq il-ħajt. M'indikazzjoni xa għanna għamlu, donnu xorta għanna b'għonni biex xa għamlu. Għanna bżonni mbidlu ċert għaffert fil-lifestyle taħna, għanna bżonni għedufti diktar mistriħ, ma' naħt mux t-naġċar bada ġil-sija kol Jena t-niet naħseb fuq il-kafetijak ta' fil-ħodu ta' parking, għapparti li sta' kullħat jaffin. Sittek sa' tajdli ma' tajnik x-kafe, għax naħseb kien il-kasu kol, ma' zamma. U jisni, għet najt, jisu, eħe, aħna nafu li jem tips li jem affarijiet li nafu li jistawin u lis s-saxħa mentali, ma' u importanti naħseb u koll li persuna taħseb li ma' minnom t-tadotta, għax mux kollox u għaplikabli għall-istess persuna. Nitkelmu fuq ħafna affarijiet, nitkelmu fuq mindfulness kan fuq l-importanza ta' physical l-exercise u għalla ħares lew u maffarijiet li jemżon zero Imma mad naħseb persuna tittara kif ħadad dattom għalija, jek jina għalija mxja dik li tejnin ma jifessirx li l istess mod li tuża li jisa biex tejna bil-literi l ġifri, naħseb aħna għanna responsabilta li tħlu naqra fina fusa, isma, jina xieħda malija. Dal famużi 10 minuti ta' Richmond, xinu dak li funzjona Ekku, jina per eżempju ta' jgħidli ximmur li ġemmuna mel għax għax naħseb iktar nisbicċan inta b'nervi, brispet ġifri għal-kull ġim instruktor, eccetera. Bertus ġim għamel investiment smajtina. Imma per eżempju li namel CAM, li vera għittella anka nofzija kultant ta' U laqasem mal l-fejsijat, kultant anka jisu ħin zaħir fil-ġurnata tal persunax Għaj nafu kif il ħajja nafu kem aħna bizzi, iġvri anka li d ftit ħin. Ma namlux impossibli għalli U naħseb dik li ridu nifacilita u forsi anka dak il-messagġ li ridu naddu, li anka ftit jgħin memx għal tkun ċank kbira li t kif fil-program ġabizitijak tal-psikologa forensika prattikanta. pratikanta pratikanta debora għada kif spiċċati il-kors wahda mill studenti ex studenti graduanti taħna il-bravi il-bilaqal għad min iftakara diħla fluffiċu tlitarbasni nilu nitkelmu fuq fuq dal imbirek kors imma nsom eh xin u dawn jiviri kuku tfal nalmuom dawn l-strategiji zar nkun wet namlu mot tangibli, tibdil Ina naħseb if we start introducing certain eh zar fil ħajja ta tfal din ħatiġi ingrained fil-routina taħħum som din tkun xaħġ iktar faċ li għal jom jina li ma mil-ċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċċ Għatmadrajti mor nofsi għam ixja kol-jum, illum il-ġurnat ta' 27 senan si bada' li biex ninkorporaxħa fil rutina jiej, mentri naħseb kik tfal nibdew dawn it il-tips, nintroduċu għom l-om mineta' zaħira. tkun iktar faċ li għal-jom biex unbat isu missir Second Nature fil-ħajja taħħom, xaħħaġa li nishtiqna laqbija endru i, illi ejjanħallu t-fall u Iġifri un u nisma l-istoria ta' Liza, ovjament aske li xi tal xinajt. U di l-istoria ta' carers, tfalli u ma' carers, maħni xe t-nitkelmu fuqa u samkun n-diskuti għaf il-ġimma ġin għaxija xafni gbar mill-li immaġinaw fil-qasam ta' s Ullum il-ġurnata anka minħabba forsi l-użu ta' social media, l-użu tal-konstant li għet jużaw il-teknologija, tfall mi għom xe t forsi il-tfullija ta' xom, kif eċni għahna, forsi minn jien ma tfal tal il-ġinet t ħafna jenqas minna. Ġur, ejjan ħallum, ejjan iprofdu l l-imħabba u s sigurtà li dejjem jem dak il-secure base sigura li jom, perom bħat ejjan jesploraw. Għandhom is secure base li staw jieġaw fiħ, għanna l li ħahna din emmek biex neħduħ s però perum ejjan ħallum jiexu it-fulja taħħom, ejjan ħallu t jkunu t fl-ħar mill-ħar. Liza, għandi xandara kollegi tijajet jajdu li tina l-kontekst number ta' ħagġdim vera ħadna għos nisimaw t-tkellem. Ġiri, jissa jena, le ħalik mill-li n sen jena sen naħtar li n-nifsi għagġent tijak, so biex noġġaġi tal-kommissi. Insallem il-kollegi tijaj ta' dan programmi uħrajn fuq artikli fu għan uġġi. Jena, Lisa, ġiri, edukatur, bħala persuna, bħala ġenitur, bħala tzija, nanna, buznanna, nċint, rridu, rridu niprovaw kem jista' jkun. Li tfalu kol natu għom dal ispazju biex jitkelmu, għax inti semmi dal-element. Jina nkwetajtni me ta' jina ma' morċan il gajd jina ma' konċi s mur il guidance they have to reach out, u dikija challenge gbira li għanna, li reach out to each other. Specialment fil-skejja. Ekko, u nishtiq u koll komment li il-ġenituri palissa u um, ma um, masurin ħafna minnom u ma l-ħin taħħum u għal-limitat ħafna u għafax li ħafna li naqaw d-din il-nassa mm -hmm. imma li għetna raw fil-skejja u li hemm t-falet jamlu ħafna ħafna ħin fuq social media għadda l-Covid u koll u badna forsi ċerta vizzi li uħut minnom forsi għadhom maħarġux minnom. Skużawni, <coughs> Iġifiri, kumment um, li għada kif għamlet um, guidance teacher kien satulajt għal ċerta tfal li forsi ilo maddejjin da was-snin kolla um, fuq no, social me. media. No, it's not too late, but dawk li għandhom tfal zar, niprofaw nuqdu mm -hmm. attenti li um, manderru għomx li um, ikun babysitter il-teknoloġija għal-jom mm -hmm. u niprufaw, niregolaw il-ħin taħħom meta f, -f, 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 -f ta' screen sharing u screen time. Iġi jekk jena namela, jena għandizaw xe tfal u għed, najnu li għor for, um, inħalliħ mux iktar minn sija kull-jum fuq tablet. Ux bordi jew le, u naf li ħajqrid li moħi, xikultant, imma Na milla, umbaħt jekk uwa ma jistaxi għal il ħin għaw x-xistaj għamil n jen, u n l-options xinumma. numma e, irridu nkunu alerts alert taħħadin, għalix ma naħsibx li jgħad sekħelti. Ina, nir-ingrazzja, un-grazzja ħafna polennu għanki ta' ricerka li, li jettamlu em, em, a propositu mill ħar darba li polen so għas, so, biex nkun sem, semmejt il-għax malaj laj bil-komplins mill ħar darba li polen ġi ta' wek ina il-gratu kol ta', ta professur allura eh, bidmir em, li u bi-pjeċir eh, in-semmi u kol, nir il-professur polen il uh, Liza, um, Vella u uh, il-Debora Frankalan. So, għafaz, jom bat l speaker tal-kamera u uh, għana ħafna, ħafna issues uh, ma' Dr. Angel Farrugia b'Amana. Andrew Azzopardi on RTK 103. Andrew Azzopardi on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli għand il-pjaċir nil għaj il-speaker tal-kamra, Dr. Angelo Farrugia, nir ingrazzjak ħafna, Ila tikka zaħira bizġid l-intervista naturalment, mux għax marriċ ma' ċirkostanzi, ċirkostanzi, ma' importax, l-għawali l-affertu ħafna. mela, speaker tal-kamra, Um, kif konna għadna t ftit sekondi, ilu l ewwel darba li hemm speaker tal-kamra uh, full-time uh, fil-parlament fil, fil malti. Diddi tal-full-time part-time tibqa dibattitu kbir, specialment għal-member yeah. parlamentari. Ma konċ konxju il-speakers ill ukoll kol kienu uh, part-time, um, pero ix xoll li taħamlu, ma nistax nifhem kif jistaj jsir part time biex ingunat kollox. U l-Membru Parlamentari, mela qal nibda bieċa bieċa, x'wassal biex inti investejt ruħek bħala full time, u jekk il-Membru Parlamentari wasal xizmin li din id-diskussjoni verament impoġġawa fuq l agenda u niddeċidu darbal dejjem full time, part-time jofti ftit mittnej. Sempliċi ħafna aħna nirrispondi, Andrew, jiena ndeċidejt full time, għax kelli għażla, kun full time jew part-time. U full time. Ovvijam, għaj bless li kellu speaker l-ura, part-time. Issa, insa il flus għax flus Jena li ktaħħaġa li d li mmur full-time kienet, li d-dem konna nitkelmu x reformi għandu fil-parlament, jena li l-luni li 28-28 years fil-parlament. d bżonta ta' reformi fil-parlament, l-autonomija parlamentari, il-broadcasting parlament, eccetera, Il-ħaddiema, l-istruttura, U jekħanna kun part-time. Unibqaħen tafu għadħama kont. Et, dimu sanamla. Allora, edda teħċ, jina l-ħat speaker kelli xie 56-57 years. Allora, edda teħċ, edda ċeddejt tinkun full-time. Issa dwar il-kustjoni tal-membri parlamentari. Dika ħada xejn dajsi, dik kustjoni jaddi. Għalix? Għax inti Il-li jekk ħammu li kull parlamentari irdu kun full-time. Allora, etta ma ċara illi kif titla inti tiżvesti ruhek minn kollox. Professjoni, jekk kun fil-business, jekk kun whatever, inċiet fil-professjoni. Għajd l-inti jekk ħatamena bil-fost tassa attivament li kullħat għandu kun full-time. Minnu ma dawk li ħajkendu dawru. Mela laħjar t-tamela, pal-men pajizze zar, zar. ħafna minn Malta, per eżempju, Portugal għandu popolazzjoni ta' 10 miljoni. Imma għandu sistema hybrid. Fejn inti tati lażla dik il-persuna li titla tiġi eletta, ta' zeċ full-time jew part-time. Issa jekk mur full-time, t-twezena, dana taf l-lum parlamentari, 23.000 fil-sena. Gross. Gross. Ġifiri, tam, emmajt il-full-time t-tiħ għar 60-70.000, u t-tiggarantilu li jekk ma jitlaċta wara, jekk hemm ftit periodu fejn ta' millu biex ħieġib dal-professjoni. Fil-fat bida... B'di tal-leaders, le? Le, anke l-ministri, naħseb? kal ministri dikken daħħal-agonzi, u xċarra pozittiva, u sa' li meta limet għajti tisparixi mill-parlament, il-poplu għallek daqseg, jinti bħuċteċa l-spirit. Ekkollo, bħuċteċa l-briti, hu. A propositu tal-membri parlamentari, inti maħax inti ħedimt bħala ħdim tal-sintwal bħala polizija, naħseb dak u għal-iktar zmin twil li għamil. Avokat liktar zmin twil. Liktar twil, zmin twil. Polizija għamil iswaj tini għaz. All right, all right. Insomma, għamil. Samtom, terz, terz, terz. Għamil tara, minn 1977, sal january 96, kont fil January Ġanwar 96, sa' 2013, ovvijament, l-offiċu tijek għal avukat. Umbat. L-iktawet għafċa kam kem L-iktawet ġurijiet kod namna. Ġurijiet. Kini joġbuk il-ġurijiet. Kod naħob biex jinnaw l-ġurijiet, kod nistudja għafna ġurijiet. L-avukati tal-kimja għajdu l il-ġuri. U għodda tajba għafna xinti għandek ċans li t-influenza biex najtek u tamme l-argument. U għafna ktar diffiċi mill-għakikollu t-let mħalfin. Fama, il punt jattawn, il-li fil-ġuri, Andru, aħna għanna s-sistema ingriza, ġiviri, u għal-publiku li d-deċidi l-fatti. That's right. Il-punti legali li d-deċidi l-muħal. Issa, ovvjament, jgħja kwestjoni kem t-konvinċi il-li il-mizin ta' d-difiza tijak jgħja l biex inti t-libera il-persuna akkużata. Mela, mela, inti kont għamil zmin kifet najdu eh, pala polizija, pala avukatu, u dan kol- Issa, u għapropozi kont sen se dwar l-avukati fil-parlament, membri parlamentari. Ja, jibqadu jgħamil sens li kollok avukat tal-kriminal specialment, per eżempju, ma mux biss, ma kull avukat.

Fatti fat te għadda liġi u kien għam kontestazzjoni biex ma demarko dak-izmienu u ħrajn ma jt fil-orti. Jena, ovvijament, kont kontra dak li għet jajt minn tof, għalli eċet attent Li avukat għet jizerġi professjoni aprofessjonu għandu kull-dritt. Imma li ġibbat biex jip fil-parlament għandu jiddikjara konflitt konflikt U għemmek għallura daħlet, fil-fadda l-axar konna konna diskutu liġi, ovvjament, impozizjoni ta' regolament Ewropew fuq il-kwistjoni tal-kumpaniji l-involuti fil-gaming. U avukat, għasem għemna u għand rispet billi, għasem da Marko, Mario da Marko, id dekkjara li għandu konflitt interess għax għadam il-kawzi kħet jiparteċa fuq. U għajn fil-vot. Dabba minnu l-sess kienem kontrat diskuss fil-parlament, U dak iż-żmien ċalli manġom kif parlament iddikjara li għandu konflitt. Imma li taqta' kompletament. Jiena fuq prinċipju għed nissal għawna Jiena meta kont ta' avukat fil-kriminal u kont fil-politika, ma t-defendi il-traffikanti ta' droga. Kellek prinċip, emmek prinċip. Għazla, għazla. Imma dika, pozizjoni tijab, bħal ma kien pozizjoni tijab, li għamet ħafna ġurijib xej, pro bono, għax bil-maltim s-sala, bil-mara jenja tkun ċatti tkun taf il-bieħ, illi ma jandux flus, illi mura d-defendija. Il-mara tijak. Il-mara tijak. Mux bil-kontra, għan tajlek. Il-mara tijak, għan il wara l-pagġelli, bil-kontra. Għanzi għan il-li għuħada, mux distaridin di ċajta. Mela, bil-alkolla. Bħan tarba id-defendija ġuri, illi għafja konfiġement tal-mara, għax taf il-familja li kienu mil-musta. Għan id waqt il-kampanja elettorali tal-98, tista t-immaġa, il-mħalla fidelli kien ċensu d-dekajtan nsellem l-minaw u ħarġ liberat. Anyway, liberat. U dan waqt il-kampanja, ovvijament inti tkun bħala kandidat fejn l-iskola, ta' fejn ti, l-ommi għal-eħfli l U naħra dan il persuna li ħristu liberat, jekkan vazja kandidat tal-Labour Party. Ma' nxafan il-le kif Inti, Inti kontu kol fil-politika. U il-politika, inti Tkellem tafna, ġifiri fil-kienem s-sin fejt kellem tu meta me ta' kienem il-kwistjoni ma' Joseph Moskat. Ankun gof, ma' xtaf kem għandi rispetta li, kem għankun gof bil-mistoqsija li għandi Joseph Moskat ta' tamlek speaker xtrak? Da, assolutament, għanzi. Xtara l-silenzju tijak? Ja, jena li kellin għajtettu, għabel, mux għara. U repetajtu, għax konti

Jena kondħċa t-ġed, jena kondħċa spiċċajt me l-partij. Kondħċa spiċċajt me l-partij? T-sku, jena jendur, jena reżenjajt. Meta għamilti reżenjatie, flotxin ta' deċembru, dik il-fammuza two-pager resignation letter, li kiena ċara, ċara da' sig kristall, illi femma bilġmijo u wetlu għaliex u wetlu kollim ma ffemxien. Aċvimjenti, aċċina vera mit 18 fil polizija, jena l ewwel darba li kont atti fil-politika, kien fi zbini peri fis fi s-sebajniet, għanna konna fil xirka ta' xellugi, u għabjament jena xellugi minn dejjem u għaddu u xammut, ġviri xellugi, xellugi, ġviri ta' ment socialist pur. Però ovjament fejn, mita kont atti fil-partit Laburista, ma ta' tħat l-ura, 96 u tħat l-ura b'konvinċement ta' Karmen Boniċi, jaħat maġi għaj li għal-politika, laqasa firazzat ma għalli, jena ma taħriċ ta' politika, għax karmenu f-subbon ikkonvinċa l-maratijaj, u kallu safaj lili biex jajdila, tħallina jena politika. Jena l-mara u veri li 40 sena maħħa u konna teachers u nista t-immagina kull ħagġa namlu fl-imkien. Issa, ma meta taħriċ jena, tħriċ tħad fil-pat laburista, dok it u bħaj dok it twemmin kien kienem ħafna divergenzi ma' muskat li ma' konniċ qed il-nablu. Ovjament li ktar wahda ċara kienet ovvjament li għaffajt miħi tħaltux. Jena niftakar il-papatijaj għal Fillu, li kien l-ewel segretarju tal-Labor parti fil-Mosta u li fattaħ il-gazin tal-Labor li kien fil pjazzar tal mosta fil-ewel 1960, kont miħu, kont tifel, u kien jajd l-nadi, għant għatrajt għasfur it ma' verdum ċifiri, xamijem għaz t-tirma verdu, għax del-tant tal ħamim Xamijem għad-dema għam, meta t l-affarijiet, e kollok il-problemi. Deka l-opinatijie, bħiċ għetnajt, dak li għetnajt bil-fors. jena kont nipreferi l-patet laburista, per eżem, dak iżmin, jirbaħ, u ma' n-niġħaf n-għodajdu, jirbaħ b-40, jirbaħ mod komdu dak n nies li jemnu fil niġħaf n M but, ele, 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 shocked, ma ġabu dak il numri għallura skont. Il-konċetta il il movement li kien id-dija tajba, għax, ovvijament, għed tiftħu. Ma id-dajl. inti kont ta' għizmin fil-istess movement, mux Imma il-put għed illi aħna li konna fil-wing ta' mentof, għan għamlu għek, illi konna ktaċellu għin, u konna nemnu illi inti titkun konvint minn dak li Il-prinċipju soċalista bada id-dajljut, ja. Jena, jena, għajna id-du għek. Jena ku bil-forsu għek, għed ġifiri dax nara Illi ikun hemm ċertu kondizjonament. U dakka kien id-dajjani. Jena bdim ta' prinċipju għafna, ġifiri, mbati għal prinċipju fil-fat, ma' jinteressani, xa xena l-importanti għal il-ħosti tajjepin. Kull meta konna, e, allura, meta taj li għad domanda tijak, li x-tani, x jena, reġenijajt fl-20 ta' Deċembru, bil-Patet e Laburista. Niftakar nibba t-i mail il-Toni għabela, għazmin kien deputat li. Abelak, okay. U assolutament ma partħiċbajt iktar fil-maqem maqem anzi, darba maqem taw l partit brispet maqem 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 bħala Membru maqem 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 Thank you, but no thank you. Inti wahda mill laffariet fil-fat marbuta ma da, inti di tkellin fu il-famus raba solar u l rubija tal-partit laborista ma'n negozju Dik, dik, għirinti muxa tajt, għakket nifmek, għat ma' tisma Manni xinkunnu frelazzjoni ma għandu n negozju <much> għax <ovia> n negozju Għandek minn minni biex għattat t-totla, <much> sa il, il biljoni Ma mhux inti mux għett li għandek tal l-linja ċara ta' distinxjoni. Linja ċara, l-linja ċara. t t konkobdu n t t t t t t t t t Fadal. Però ovviamente. Mo sen saqsik min huma, għax problem fixlek. Għax jiena niddubita minn huma s-soċjali. Andrew, ħanilek, jiena jiena llum m'iniex attiv fil-Partit Laburista, imma nkun qed nikdeb jekk jiena ma jkollix ċertu nies li ili nafhom ħafna ma jkellmux, ma jkellmux. Iġveri, n-nies li huma soċjalisti, n-nies li għandhom il-valur soċal-demokrat, emm. Issa, ovvjament, mux ħanajt kif l-lum, għax jena, minix jgħatem ġew biex nid-diskutu. Per kont donnok, donnok, E, il-ballun tal-kristall kont rajtu. Ġiviri, minn ċax int kont rajt mill ballun tal-kristall. ċse U, in, in, in the benefit of hindsight, ħafna mill problemi li sapruħu l-partit laborista f'jom, specialment mill-ħmista 2015, il-qoddim ħam biex nati punt ta', ta departenza kienu għaffariet li inti kont kellimt fuq, kellimt meta intervistaw Kit Times, t-kellimt meta għamilt il-literatari li kważi i li se daw l U ġraw. Iva, ma, essa il-fat li ġraw, għajen edu, jena mux għatnajt kem jen bravu, jen għatnajt, dejjem, fux kont dejjem nemmen. Pero, għan kunċar, jena mandi lebda problemi ma muskat, pala individu, jena nafli li kellu intenzjoni t-tajbi. Però ovviamente ma da Taħseb li Joseph Muscat illum lum il-ġurnata tiġi jgħet taħt l-lente per eżempju mill pac per eżempju, għandu jkun tiġi skrutinizzat b'dan il-mot u kif jitkellem u jisul l-vitma u taħseb li u għavitma ta' Fimni, jena l-ninsalajt hija illi meta kena Muscat kena n-svilupp interessanti fil-pajis, ġifiri t-tajt kollox, jena niftakar fl-2013

kienet kawza kontra l-kumpanija li kella li kien tabba tal papjon Meta kienem l-allegazzjoni u batu provata li t l l-infotaj t-il-Pati Nazjonali stan kallar t-nemma t-ħoċa Kassa korra praktis, l-unku kawza li kienem. Li n-sedan t-għamant kallin n għax ġit interpretata li jena il-magistrat illi l-ewwel telfit ilu bat ir bata fl-lapell imma se tgħtħolfia, mhuxad tħofija. Immaqgħa bħala skuża, mela daktu ta' żendin. Mela kellek gvern dak iż-żmien Gonzi, illi jirbaħ l-elezzjoni, ra, issa, tajpew ħażinet illi kien kienem il korra practice. And I went to the court. Niftakar mort quddiem id-depo l-ewwel waħdi, noħroġ il-karti u b'at mort il orti U dan il-ħames snin u fuqom u kważi, kważi ma dejnet li ġi waħda għax kull darba bil-biza għax kellek il-Franco da Bono, ovvjament, joqmos u kellek il-ġazmut Mulliet, kellek il U xorta, issa, kena għadda kizmin, li kien emis id-disa 7 telef. meta t-tlaq minn emmek, u tajt ħanna raw issa wara.

Għalix, għax missier kien għu minn dawk li għamil il-medġina għal-fqar. Allora, kien għu xie jarba, dak iżmin, missier ġorġ. Għalix, ma kxie xollon flus, għandru nis. Dak iżmin, fissitti, tġi għom mara fl-ismiżjarija t-eħlu sur ġorġ, imbaqgħalli dil-karta ta' li jiri, tarre ġorġ. 60. Ritna għadabija dil-ġemma, jgħadatink għu taġiex. Ħana mill-jagħi l From 17 xr. 6 pence, kien il-latin 8 xr. 2-6, għedet kermu. Imma kien nu kien għafna nismin dawn. Allora, titlab dal-valuri, et tifem? U batajna, għalix ta' kizmien, fil-sittinijiet, jien niftakar il-veri, ħabba mis-siri, dar għannum dal-tema nix fil-knisju. Vera? Għax ta' barra u għet għassist għan tila bil-pjazza, mort nix xiri ħelsin għal mis-siri. però pera, l-importanti tibqa fil-prinċip. Mis-siri ma' kienx jitħalla, jiparteċipa fil-knisju. Mis-siri kien, mis-siri kien raġel kwit ħafna, bikem tismu ħossu, għatmarit jitħol frontline fil-politika, kien jien ħafna, kellu zew spizjeri, kellu spizjeri l-imġar, u bat kien fetaħ taħt il-loġoċ kien jipoġi ċen su għabone, għalleħ fil-missidim, imma kien ek daħk iżmienu, ġifiri jek kenti kena flokħa ċar. Ma nifuħiġ batija

i ippopolarizzati fil-sens li jġi ripetiti. ħafna fuq. Dimtu ħafna fuq, u għem il-medja għalli għan kienem manki diskussjoni li għetnamlu ħafna xinografija, xanna l-kamera u dimna, insomma. U ma għu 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 to pay, basta għu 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 <imit> <imit> um, nablu, Na nablu. L-istituzzjoni tal-parlament, tal-kem inti, vizibiljonis kullħat sejjerem u namlu, mu namlu e, e, seminars, u namlu diskussjoni, u til-għana, u t-ġiemek, tamel minn kollox biex t-ġiemek til-għana u tamlu l-introduzzjoni, ġiri għanki b'għajtemek għal-seminars xaħ. Pero, l istituzzjoni innis, iħobbu e għan, japprezzaw għaxk jifmu <imit> <imit> il-membri parlamentari u maħallilin, u ma, eh, ma korrotti, U ma, issa jett najt li memx minu ħallil u memx minu korrot. Bħal f'kollox, bħal dejjem. il knisja għal-għazin tal-banda, u anything in between. Dejjem se jkunem. Issa, pero, ma nifmux l-importanza tal-leġizlatura għadna, tal roll importanti tal-leġizlatura. Waħda ma naffajt li rittnamel u mija, meta immu vjajna, Andrew, mill-palazz ta' Masru, fejn konna, U vjajna fil-parlament il-ġdijt, fil-2015 jiena rrit namel ċara u kelli problemi gbar, ġifi kelli problemi gbar ma l-autoritajiet, bussu għatħol fijom, rrit ċara il-parlament rrit ukun trasparenti b assolut. Issa kif għatamel għadi? Apparti il-parlament kif jnuk kolla ħġiġ taraħ. <Hayır> Unsomma, <t> <moderate> dak il-barriers korf <PDFlaim> <the culture> <fruit> dak il-crash barriers. Dak mux kussjoni ta' crash <crus> barriers, kussjoni ija, mette kollok inti. Attività bil-fors Ente ġelle mort, ġelle mort. Ma' l-użmin, i viva. Mur fentri, E, parlament barra me Malta li għat. Kull parlament, kull parlament. tal-Italja mort. Ma' jirti barriers biex inti tamel, tamel, ti proteġi il-parlamentari waqt li huma ma' diħli. Ovvijament, għalix għamme il-barriers. Għaddaq su post, Renzo Piano, me il-parlament. Id-dawra, rrieħet kunu koll. Ħġieċ kunem il-gates. Imma ikun trasparenti. Dak ma sarx. il għanna proġett, għetni bħu għanamlu. Pal ma sarx, ma nafx, għandu kun inti, Il-majna stu level fejn kien l-ferrovija. Li ma għatman zil. Imma għanżil, għandru, state of the art. għammenna arkivi tal-parlament, għammenna librerija tal-parlament, kollox kompjut, bil-xefx jimxu, eccetera, eccetera. Zewx committee rooms u zviluppajna il-mouth of the tunnel fejn kien il-ferrovija. Issa, għaj nġu għad domanda Mela, jiena għarit namela ċara, li ikun trasparenti. Mela, għamilt il-televizjoni, għamilt l-online, għamilt dokument, meta ġew tal-Bundestag, ma rridux jem, għatja għan irriko, tal-Bundestag. Kif ta’ħmel inti biex dokument, within 6 minutes ikun online. Għana dik il-sistema, il-software. Ovvijament, kemm jistajkun biex inti għal id-demokrazija fejn tkun laqwa li tkun trasparenti u tkun immedijata, għal tkun trasparenti ma tkunx immedijat, u bat-terranġa xeqfimni, pal-mak jieġri, bħuċedna il-leggiri. Illi tamil l-medijat, Issa, il-parteċibat tal publiku t-femu u bat-meta jieġi biex jgħara kif xajdeċiedi, jgħazelu il-kandidat, per-reżempjien daħħa sistema inti tafbija, il pq mela.

jamlu sew, jissospettaw. Jamlu sew, jamlu sew jieġi li, il-tnara, il-dekrazzjoni ta' l ta' Anġlu Farrugia, għan għad. Għandek il-faqqara, saqsi, mur għandek komissar l-standards, jek għandek mela jiena niftakar zmin illi id-drik ta' taxxi ma' jasluq għat il-parlament, me għandhom jaslu bil-fors kull sena. U għed ma' tkunx dik il-persuna ċertu depositi, Mela kelli kun għanġlu faru, ġabħal l-speaker jenduna ċertu għaffarijiet, ġara Switzerland, fuq A u B u C. Ma dikjerazzjoni tal-assi edemmek għal-ezekutif, ma le? Għal-ministeri? Għal-kulħat, għal-membri. Mela il-membri kolla jridu id Kolla Sa' the end of March, every year. Issa jgħet najt, illi barra dik, il-membri tal-gabinet jridu kollom koll il-dikjerazzjoni tax plus li tindbat mill kommissarju Di ma kenex tindbat. tindbat direttament. Direttament l speaker Issa. Di konsenajt, part l-affariet li ovvijament jidru fil-kommissarju tal-taxi. Pero nafu li kollok avukati, kunu stabiliti, kollom il-ferm taħħom, bat il-ek, jikru il-ek. kolli ferm, membru parlamentari, unikrija l-terzi. U għandaxħal. Em modi kif innoqdu nduru n-duru mal-roundabout ħa. Wasal iżmin li li ikunem xi sistema fejn. Bizkulli wasal, bizkulli wasal. Li tkun supra dak li għajdu l-ek. Għaw, għaw, tant naqbel miħak perfetta, kena laqat ma l-OECD. Fuq ek. Illum, dik jazna tal-assi, nimux iktar ba' kollok sistema fuq il-kompjuter. U t-tir d-domandi kollha. U li li t-tini dritt, bittanajt li li ġiviri

Tik in darba tkellem ftit fuq Aro Farrugia li għal anki se jagħmel reġistru għalih nifsu sparixxa kollox minn. Wasal, wasal iż-żmien. Jien per esempio, tiġi inti ta' kellem naġu, jien dejjem jiġi of the house joqbel daħdejja. Bil minuti. Imma imma imma. Tajt anki meta ġejna preżentajna riċerka u dan kollu kellek. Le, ma għandek ovvjament fil dan l-affarijiet, ġifieri, kemm huwa importanti tkun u għalek kiena u metta konti fil-patet s-sektet ta' farid, għax jena il-korrezzjoni importanti, il-li t-tuqta t-tem. Għalix, għax kullħat jikollu agenda tijaw, anka jek taħseb li mandux, mela anka l-ħsib, forse ma jkunx l-istaxsib, għahna għedin ta' għawina għedin ta' l-program. Jista' jkun għal-istaxsib, jista' jkun għal-istaxsib differenti. Immaġna. Kull jum, meta għinti kollok ċertu appuntamenti, mela l-lobbing, jġi dikjarat, minġi, ma minn kellem, fuq xiex kellem, għal xiex kellem tu, It-natura ta' suġġett U għandha tiġi leġislatata. Ħandi ġlata. Mela, inti kont fi żmien il-pulizija meta ejn dwar kif il l-partit fil-gvern jew ħall-gvern ta' dak iż-żmien ma kienx iktar wieħed kif sa' nibbrova ngħidha dik, bżommam re tħaq nagħmlu. Wej, ejda kif trid, mhux. Menti kont iż-żmien, kont kont investigatur, investigajt il kasta ta' Kmissar Zbaltan Ardu Debono?

Ġon minn iftakru, il-ma' Anyway, ketkuti, ketkuti. Ja, u anyway, l niftakar, meta għalli, rridek t-investiga ma' Fredi Kalleja, għalli, t-iħġenna. Għax Fredi Kalleja kien tala, u fil-polizija, fil 87 Il-kas Andrea Bono, jendak jenar, xin għalli, dari bada jiksaħ. Literalment, għax jena, I mean, I jena, was Dakiz bimim ta' s-saret, ovvijament, jena kont etni barra għammalta. U jena, għax ta' polizija, kienem s-supredenti, assistent komissarju, deputat komissarju. Ġibbaj passi għank il-komissarju. fejn fene kadawi? Għalliju, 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 kien hemm lilu, kien hemm il-kasta tal-Karavaggio, meta sebna l-Karavaggio. Dik ma naħseb iktar l-ektar il-qudiem. Dak Karavaggio kien xi qabel. Dak kien fit-tlieta ta' wisu. Dak Kruċar 1997. Kien daqshekk, ilu daqshekk ma Kien ilu misruq ta', ġifieri, kien ilu misruq xi sentej u nofs qabel. Imma sibnieh il-Marsa, u għavjant bat jena l-interrogazzjoni, investigazzjoni, ressaqt in-nies, imma l-kas għatman saħraġ u bat laħu mietu it-nell akkuzati. Bat kħedem il-kas ta' nardabona u kazietu ħra. Daħħa fizzmien mita' in għale per għven flajti sefna. Ma għax kien skwadra. Konna jidu la' Eġvi CID, special squad ta' CID. Jien kont, ta' s l-elezzjoni, ta' kont ma' CID, jax kont ġej transfert mid-depo. Kont jgħet ġasa l

intkom tkunu tafu, ha, kważi il-polizija jkunu jafu l-ħotob ta' xurxin. U specialment dak iż-żmien meta, meta l-polizija kienet forsi numru iżar u dan kollu. Ma ma kienet daw l-affarietu l indipendenti Ma konċ rajdilom le ma ridux jina Il-potijat li jena meta kont fil-polizija, nista nitkellem fuq xna għamel jen. kull arrest, jena ftakan nirifjuta għamel arrest. Aha. Bħal tammin. min? Per eżempju, kena ujħet il li sa' il li jgħafillu, darba kena ordni biex jimun arresta l-fusellu. Ġonu bondi. Li kien, ovjament attivist laboris gbir. U sa' sejt fuq li fuq xini il-raġuni tal-arresta. Ma' xkonti bżam minnu? Le, assolutament, għansi ma' konti bżam minnħati, jena arresta tanka politiċi. Imma irrifjutajt li n-arresta. Għal-issa, sejt irraġuni għal-fejn tħammun n-arresta. Għax l-arrestu għu personali. Ġifir, jgħak għat-arresta persona, inti t-tkun ta' fuq xiex, għalli li l-lu ta' jgħu u l-investigazzjoni statku. tkun. Għal-issa, jgħak kawza, u għandu raġun, jgħak la' kawza, u inti tkun arrestajtu illegalment, il-responsabilta' mux minn ta' klorni, inti li jasegwejta. Aha, t ta' fuq. Għem orti U n-rifjuta li lu u k Iġi firri, il-korretta tsa' batteġi minn persona. Ovvijament, battejt għalija, għaxina, spiċajt, waqt il-għventa l-lejb, l-in u d darba, fil-1981. Għamit leċu u kal-minu s-subadni ġabni l-ura. L-inkin, għadu, mux prim-ministru, l-inkin deputy leader, dak-għazimien tal-eba partji. U għabbel-lejb, tsa' fi kunġa' jgħad trasferta minn depo u konġ, fil-distrett. Iġi firri, maħnx assolutament. Għax konġ nħuħ deċizjonijiet n nemmen illi inti tejt il-koraċ, metta għandek tejt li u tispiega ruħek. dikja il-ħajati għaj u dikija għakħat ibqa salaxħat. Nisperaw. Inti u kol, iktar reċenti, naturalment, kien għam dal-famus komitat tal-standards, għatnajt famus, Naxsepp, Arnold Kassol għamlu notorieta dal-Komitata. Xaxsepp li ktar li użax, U jamel sew. Jammel sew. Jammel sew. Imma, pero, nibdana jtistra għet jilħak dal sar ovjentu għaxaġa relativament xol, whatever. U inti kont daqxej f-situazzjonijiet ta' fejn inti għandek il-casting vote fejn inti għad Per eżempju, fil-kasta marbut ma' l-onor vera zjenku ġitna għad scapegoated mill-partijt, ma' zomma dik storja ħara forse xi darba ta' ċetta li li tilqa istadina l onorevoli vera Però Pero għandu jkun l-speaker. Għara, mill għara, Mela, għara, dejjem konfortat li jastu f'deċizjoni wahidu. Mela, l-oriġini tal-komitat tal-Public Standards, beda me ta' jien stess għamilt komitat fil-Parlament, ex officio, biex nistudjaw illi għanna jisiex ħaġa kif il-komportament tal-politiċi jieġu kontrollati, l-etika teġi indirizzata, eccetera. Un niftakar kienem jena, kienem George Vella, Zamid Demek, u għamilna rapport. Kien hemm problemi kbar kif se jkun kompost il komitat Għaliex, rajt li sow. Gvern li fil-parlament disa' siġiet ta’ mill-Oppożizzjoni. Ma tgħidux inti għandek tnejn u dan għandu tnejn għaliex ilfi għandi disa' aktar min-nazzjonali tnejn. U fil-fatt kull Komitat parlamentari il-gvern għandu maġġoranza. Jiena insistejt b'mod illi dal komitat għandu jkun equal members. Mela t-nem l-oppozizjoni u t-nem gvern U jekk għal il-raġuni daw ma jaqblux, u bat t-ġi fħoġu għall-speaker li ma l-għalab ma l lejber l-għazma nazjonisti, ma distak kompletament anka il rol konstituzjonali, u bat emmek jiddeċedi il-vot. Issa mettaj jiddeċedi il-vot, mux net yes or no, jena ma nafx is segwix jena ne publika kollox. Id-deċizjoni t-tijaj, apparti un-publikati, n- barra free speakers conference tal-Conwelt niddiskutu kollox. Jien l u mill-Conwelt li ġej tal-Adaptej free speakers conference. Naxsepp li għandi ftit. Pero, il-kompositi s sarek, 2 u 2, issa ġara, meta ma qablux fuq xie kazijiet, ovjament jini kalli għal-kassi għal-vot. Pħal reċentament, issa dil ġemma kassi għal vot għandux jieġi approvat il-rapport tat-tabib, ma' kif le, U il-kienem it-talba minn ħata l-oppozizjoni il-qabel ma jġi approvat, inkom l il Liġi t-kellem ċari. Issek t-tibdil liġi, biddilla, ma mux jenni biddilla, t Il-liġi tal-liġi ma tal-public standards. illi jekk il-apport ma jġi approvat, għallu għatissa t-iftaħi ktar investigazzjonijiet. Il-ovjament jena tajt il-deċizjoni ruling, fejnet la darba il-rapport għadu maġiġi approvat. U jiena qed nħos li jem bizzejiet materjal biex inti bizzejiet ġi approvat, ma l-ħan vot għall-approvazzjoni. U ġi approvat mill-pozizjoni u għassinew minn għadu għvern. kellem fuq il-kas għax għadu malu, għadu mux malu, għax baqa xi jsir fiħ. Issa, tajjeb, dak bil-darba għet nikkastja, ma nħux biex nikkastja il-vot, imma jkollin nikkastja mitte, kunem il-deċizjoni. U rritu għum motivat, kif il-fat għamiltu fil-guidelines per eżempju, jekk kemm il-darba il-kommissarju jgħid. Let għandu jkun guidelines dwar ir-reklami. Tajjeb. Imma jekk daw mhux huma parti mill-liġi, kif se ninforza s-sanzjoni? Jiena biżejt għandi aħna għandna kawża kostituzzjonali fuq l-istess proċedura tal-Kumitat tal-Public Sanders. Mela il-leġisla, u l-Kummissarju kiteb li u l-ovjament il-partijiet. Isma, daħlu għamma lajf il-liġi daw, il-guidelines, ħanimxu. Sessa għadhom ma Ġifiri, it-tnej, il-gvernu l-oppozizjoni itċalu, mux jien, jien għan, jien bħal dal-axħar, kitbit li l komissarju xisema. Insomma, din tal-Europa fuq id fuq il-kwissjoni tal-liġi dwar il-media, il-follow-up tal-Defni Kanu Galizja. Esku, għedin emmi l issa l-fat li għadhom wahli, Frizzati. Mux minna ħati għaj, għansi, jek il-Media House u li kitbu li, teriz komunika jek tibt tamlu standing committee. Għaz għu, għed jiet kutbi from the opposition li l-għaz ul-mozzjoni, li spika ma seċi mozzjoni ma dawnu ma kolla ta' proċeduri. Għandek konfort il-proċeduri kolla jgħatuk protezzjoni pala speaker jew jew specialment f'dan il-settur, jow jibqa l-ġudizzju personali, il-ġudizzju personali. Ux kussjoni ta' ġudizzju personali. Memx? Il-kussjoni jgħja, illi inti t-tara il-ġudizzju. Il-kritika ta' l-oppozizjoni jgħan fermet għasir. l oppozizjoni n-nifem li t-t-tamed kut ta' l politika. Ma' ta' ekonomija dil t-terrezzegna. Il-punt jgħja tawt, illi la darba' inti dak li tajt u t u ta' għamlu bostudijal, jgħinti għandek kodit tappella Semma jappella minnu. Mux t-kritika u t-ħarres lejja. Għandek il-proċedur għat U ma ta' milduċ, għi Grazie ħafna, onorevoli speaker, Angelo Farrugia, grazie immens tal- dil-konverzazzjoni. Jina, da' sekka lum inkom mawkom bħallum 20 min semilkom. Andrew Azzopardi, on RTK 103.